Ma din id-dinja li qegħdin fija. U ma jimpurtax jikkritikawna għax qegħdin assedjati minn trolls li jiġu mqabda biex fuq il-Facebook iwadbunna l-ġebel. Il-ġebel mhux li tiftakru intom fi żmien l-antik. Il-ġebel li llum iwadbunna minn fuq il-Facebook biex iweġġawna. Ma rridux naqtaw qalbna għax il-kawża l-kontra xiex qegħdin niġġieldu mhijiex aħna nfusna, mija l-ħajja. Il-ħajja mill-iktar stat vulnerabbli. U iva aħna rridu norganizzaw dal-assedju. Rridu norganizzaw dal-assedju kif qed fil-laqgħa ilu l-Mosta jiena rrid inwaqqaf momentum, mhux moviment ta' qdiet dak diġà jeżistu. Komplu waħdmu ħafna. Hawnhekk ejjew flimkien. Ma nżommu l-awtonomija tagħna. Kulħadd jaħdem fuq is-sejħa rispettiva tiegħu. Imma l-momentum li fimtien hija l-mixja, l-impenn, ix-xhieda, favur il-ħajja, il-familja u l-libertà. Għaliex meta jiġġieldu kontra l-familja, qegħdin jiġġieldu wkoll kontra l-ħajja, għax il-ħajja tieħu l-ħajja fil-familja. U l-ħajja li tieħu l-ħajja fil-familja kompli tikber tgħix fil-libertà. U min jiġġieled biex ikisser il-libertà, qed ikisser ukoll il-ħajja. U allura nitlob fisimkom, fisem il-poplu Malti, lill-membri parlamentari ta' żewġ naħat, laburisti u nazzjonalisti. Eżis deputati, tispiċċawx irrelevanti lejn l-għanijiet, l-iskop u l-valuri tal-fundaturi tal-partiti rispettivi tagħkom. Għax meta il-fundaturi tal-Partit Laburista, tal-Partit Nazzjonalista, xieren ta' snin ilu, ħasbu li waqfu l-Partit Laburista, ħasbu li waqfu l-Partit Nazzjonalista, kellhom manijiet nobli fuq il-bniedem, kellhom manijiet nobli fuq il-ħajja. Il-fondaturi tal-Partit Laburista waqfu l-Partit Laburista biex jieħdu ħsieb iż-żejt, biex jieħdu ħsieb il-ħaddiem. Tal-Partit Nazzjonalista waqfu l-Partit Nazzjonalista biex jieħdu ħsieb u t-tisħiħ tal-identità tad-dinjità umana, tal-ġid komuni. Żewġ partiti jaqdu l-bniedem. It-tnejn destinazzjoni waħda, żewġ toroq differenti. Murejt lill-fondaturi ta' żewġ partiti politiċi li llum ikollna l-Parlament iżjed joqtol il-ħajja milli isaħħaha. Nitlob lill-deputati tagħna ikunu iktar favur il-ħajja milli jiffavorixxu l-mewt. Xi ħadd qal li kienet ħsieb sabiħ. Kemm qegħdin ngħaddu liġijiet biex nieħdu ħsieb l-annimali u kemm huma sbieħ. U kemm nieħdu pjaċir meta naraw fekkruna ġa xi bajja. Dbejtu mbagħad il-bajt tal-fekkruna naraw jimxi lejn il-bajja. Imma għaliex issa two ways and two measures. Għaliex daqshekk imħabba lejn l-annimal kif għandha tkun u l-bniedem ma tinqas mill-annimal. Nagħmlu liġijiet tajbin biex nieħdu ħsieb is-saħħa tal-annimal. Nagħmlu liġijiet. Tistax tgħidilhom mod ieħor li jipperikolaw id-dinjità u s-saħħa tal-bniedem. Aħna l-poplu nistennew mill-politiċi tagħna li jingħarfu minn kemm kapaċi iħarsu d-dinjità umana. U kif qalilna tlieta li għaddew l-isqobtew ma tawdex. Ħsieb li rridu niżviluppaw iktar anke jista' jkun fil-laqgħa ta' bħallum ġimgħa. Ejjew ma nagħmlux lil bniedem cheap. Bħalissa għandna l-problema tal-inflazzjoni. Kollox jola. Imma għandna problema ta' svalutazzjoni, taf? X'mhux qed jola, id-dinjità tal-ħajja umana dik mhix tola. Dik qegħdin kontinwament innaqsula il-prezz tagħha. Dik kontinwament
anke bl-imġiba ma' xulxejn qegħdin inkasbru il-ħin kollu. Il-prezz ta' kollox tiela. Imma l-bniedem qed jiġi żvalutat fil-ħajja ta' bejnietna. U għalhekk nerġa' ndur fuq il-membri parlamentari, għalhekk qegħdin nagħmlu ta' dialogu. Mill-ġdid, eżis deputati, skopru mill-ġdid is-sabiħ tal-milja tal-umanità. Intom li qabel ma intom laburisti jew nazzjonalisti intom bnedmin. L-iktar ħaġa nobbli li għandkom hija l-ħajja. Intom li qabel ma intom nazzjonalisti jew laburisti għax dawk li għandna fil-Parlament. Hemm xi ħaġa komuni li intom għandkom il-ħajja tagħkom. Li kieku m'għandkomx din il-ħajja intom m'intom xejn. Immintom dak li intom għax intom ħajjin u xi ħadd tagħkom din il-ħajja. U tinsewx li qabel ma kontu politiċi intom ħafna minnkom ħadtu l-ġurament fuq is-salib. Allura nemmen li intom insara. U jekk intom insara, skont il-Papa Franġisku, fl-eżortazzjoni tiegħu il-Ferħ tal-Vanġelu hemm miktub il-ħajja tikber u timmatura skont kemm natuha għal ħajja tal-oħrajn. Il-ħajja tagħna tikber u timmatura skont kemm natuha għal ħajja tal-oħrajn. Kemm moħsib nobli għal minnu fil-politika. Tinsa lilek innifsek biex tara kif tkabbar id-dinjeta tal-ħajja ta' ħaddieħor. Ma mhux tkasbara, mhux toqtolha. B'ħaġa jew b'oħra. Iva din hija l-missjoni tagħna li nistedinkom għalija meta tiġu hawn flimkien. M'għandi l-ebda ambizzjoni oħra. Li fl-inkun tajnuna għalikom intom kollha fl-oqsma rispettivi tagħkom. Imma li nagħmlu dan l-assedju tagħna. L-assedju sabiex inkabbru n-numru ta' nies f'dan il-pajjiż bil-persważjoni, bil-umiltà, bis-sinċerità, bil-lealtà lejn il-valuri b'mod konsistenti, jemnu li rridu insaħħu d-dinjità tal-ħajja, tal-familja u tal-libertà. Ejjew ma nibqgħux nisfruttaw il-ħajja umana għal ġid tal-flus. Għax l-allat il-ġodda tagħna il-flus. L-akkwist tal-poter akkosta kollox. Sess bla raża. It-Trinità l-ġdida. Min m'għadux jemmen falla, qed jemmen falla ieħor. Il-flus. U dawn il-liġijiet li jitrasqu fil-Parlament warajhom hemmejt moħbija il-flus. Xi ħadd qed jagħmel il-flus mit-kasbir tal-ħajja umana. U m'hemm l-ebda ideoloġija progressiva, ma fiha xejn progressiva u liberali dik il-politika li tispiċċa toqtol il-ħajja. Min jgħidilna bħalma qalulna dal-għodu xi ħadd li għax fisem il-progressivi irid jagħti l-ħajja. M'intix progressiv jekk il-ħajja qed toqtolha, progressivi aħna li nibżgħu għall-ħajja. Li rridu l-ħajja nħarsuha. Liberali aħna li verament nemmnu fit-tisħiħ tal-libertà. Imma dawn li jgħidu li huma liberali sakemm taqbel magħhom. Imbagħad m'hemmx libertà jekk inti tifqilhom. U fuq dan nixtieq li l-poplu Malti jaħseb. U ma jimpurtawx jekk jassedjawna, iżebilħuna u jgħajruna hekk kienu jagħmlu u hekk se jibqgħu jagħmlu. Taf jien biex inkun kontent li meta jgħajruna xorta m'hemmx biex jgħajruna. U jekk jippruvaw jirredikolawna ma ġara xejn. Imma jiena meta mmur id-dar niltaqa' mal-mara u t-tfal ngħidilhom ma jimpurtax. Imma x-xogħol li qegħdin nagħmlu biex insalvaw il-ħajja umana, għalmenu jekk dak il-prezz li qegħdin iwaqqgħu naċċajt bih, il-ħajja umana tiswa ferm ikbar. U għamlu kuraġġ
Fuq dan il-kuraġġ irridu nibnu il-ħidma tagħna. Konna ftit u konna iktar u kunu iktar u jalla li tikbru fl-impenn tagħkom. Intom li ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja. Kulħadd għandu l-impenn politiku, soċjali, edukattiv tiegħu. Intom fejn intom? Tkellmu favur il-ħajja. Intom fejn intkom? Tkellmu favur il-familja. Intom fejn intom? Tkellmu favur il-libertà. Intom fejn intom? Tedewx tgħidu kif qerdu l-valuri, imma għejxu l-valuri fil-ħajja tagħkom. U jekk ikun hawn 60 li qegħdin jgħixu l-valuri, ifisser li għandna 60 li xi ħadd għadu ma qridlux il-valuri tal-ħajja. L-onestà, il-kredibilità, il-ġustizzja, s-solidarjetà, l-imħabba lejn il-proxmu. Ejjew ngħixuhom daw. U hekk inkunu nistgħu nifqu lil min irid iġib il-ħajja fix-xejn. Sa nkomplu naqsmu dawn il-ħsibiet flimkien biex insaħħu l-identità ta' xulxin, insaħħu l-kredibilità ta' xulxin, u minn hawn noħorġu konvinti iktar, imma biex nikkonvinċu iktar nies. U allura nagħti l-kelma il-min irid jixed għal din ir-responsabilità sabiex hekk naqsmu ħsibijiet tagħna flimkien. Ngħaddi l-kelma lill-Onorevoli Adrian Delija wara ngħaddija lil Mario Vassallo. Mbagħad inkomplu. Grazzi. L-ewwel qed nixtieq nifraħlek Edwin għax ħafna illi kienu fil-politika fil-mument illi ma jiġux eletti fil-Parlament qishom daqqa waħda inbidlet il-karatteristika tagħhom ta' politiċi. Allura politiċi ma baqgħux sempliċement qisu d-definizzjoni ta' politiku tkun dik biss illi qiegħed fuq is-siġġu l-aħdar. U allura nixtieq nirringrazzjak irrispettivament dwar li ma kawża tkun qed timbotta, imma naħseb qed taqdi dmirek ta' politiku lil barra l-Parlament u naħseb li hija xi ħaġa pjuttost rari u ta' min ifaħħarha. Ħanibda billi nagħmel naqra kjarifikazzjonijiet għal ma rridx ngħid biż informazzjoni, ma ċertament nuqqas ta' informazzjoni li ngħatat fil-pubbliku u allura inti aċċennajtilna li nippernjaw l-argumenti tagħna fuq il-frażi tal-onestà politika jew il-politiku onest. Jien ma tantx nieħu pjaċir insemmi persuni, imma nitkellem fuq il-prinċipju rader milli fuq il-persuna. Ħanibda b'dak li qed inti lil mid-debate li naf li qed tirreferi għalih. Fejn dawk illi ħadu pożizzjoni mod jissejħu progressivi u l-oħrajn le. Issa minnu progressiv fit-tifsira hi illi ma jkunx marbut mill-madma ta' dak li dejjem kien u ċoe tal-bieraħ u tal-illum, imma biex iseħħ il-progress irid jimbraċċa embraces dawk illi huma l-affarijiet il-ġodda imma illi waslu għall-iżvilupp tal-bniedem u tal-ħajja madwar. U allura jekk aħna progressivi rridu nagħtu iktar drittijiet l-anzjani jibqgħu jaħdmu. L-anzjani li jibqgħu ikollhom metodi anke permezz l-għajnuna ta' teknoloġija li jgawdu l-ħajja aħjar. Il-nies deskritti bħala b'diżabilità jiena nippreferi dejjem nuża il-nomer b'abiltajiet illi huma mhux skoperti, u allura abiltajiet differenti, illi kollhom aċċess ħajja iktar miftuħa, mifruxa, b'orizzonti jusa, u allura hemmhekk nifhimha. U allura li tkun progressiv għal kulħadd ta' kull ta' ħlief illi t-teknoloġija, l-mediċina, ix-xjenza ma tapplikaħiex għal ħajja li tkun għadha ma tweditx. U allura ma tassistix biex tgħix. U allura ma żidilix il-possibiltajiet illi tipprogressa fil-ħajja. Kif jista' jkollok xi ħadd progressiv illi jwaqqaf il-progress, l-iżvilupp ta' xi ħadd illi għadu fi-stat embrioniku. Xi ħadd li nifhemni. Lili, ħalli nibda nifhem u mbagħad forsi nibda nfhem l-oħra.
Kif xaġa huwa progressiv, irid waqaf il-progress tal-iżvilupp tal-embriju. Mela dik fuq the myth ta' min jgħid li huwa progressiv. U li allura ma jtollerax il-min għandu, għax jien alla ġejt nitkellem hawnhekk fuq sledina tal-ħabib tiegħi. Sa konna fl-istess partit. Stajna ma konniex fl-istess partit. Stajt ġejt hawn biex nitkellem u ngħidlek ma nabiex. Imma l-fatt biss li ġejt nitkellem hawn, jien ġejt diskret bħala insensittiv. Għax ġejt nitkellem hawn. Ma importax. Nippreferi nkun insensittiv u jekk jirnexxieli insalva ħajja waħda ngħix mal-kuxjenza tiegħi milli ma jgħidunix sensittiv imma nkun kompliċi fin-nuqqas tal-progress tal-iżvilupp ta' embriju. Tieni waħda. It-tielet. U fuq din naħseb ma nafx intom x'fimtu. Ma nagħmel ċenna dak li qed inti, għax inti semmejtu ġustament u se nitkellem fuqha. Illi ma aħna naħsbu li aħna li nażlu min jgħixu min imut. Għax qisu id-diżonesta politika irnexxiela sissa tbellaħħa li kulħadd. Illi b'dawn it-testijiet fuq l-embrjon inkunu għax test li tifli, għax test li tażel, li timmarka, inkunu qed nażlu min jgħix u min imut. Dak ħażin fih innifsu u jkun qed jiftaħ mhux tieqa jew ibexxaq bieb, imma jkun qed jiftaħ beraħ il-lob mal-ġenetika tal-kompożizzjoni ta' minn aħna u kif in-natura tridna. Mela dak ħażin fejn nifsu. Però mhux hekk biss ta'. U hawnhekk fundamentalment fejn jien issa n-numri għalija tibu pjaċir tagħmilhom jekk tkun qed telab il-karti jew għandek elezzjoni jew issegwi l-futbol. Imma jkunux tlieta fil-Parlament u jkunx wieħed jew jkunx wieħed minn elf illi inti qed taċċetta li t-test innifsu mhux jażel qiegħed in 20% of the cases jeqret it-test innifsu. Il-politiċi illi ma jkunux onesti ġeluna naħsbu illi bit-test qed tażel biss. Mhux vera? f'20% tal-każi, ċoe jekk inti għandek 5 embrjuni, wieħed minnhom numerikament, by data, by science, by probability, ħajjiġi id-determinat il-progress tiegħu. Bil-Malti, ħarotlu. Mhux hekk? Ma rridux nażlu l-kliem u l-aġġettivi sbieħ biex niddiskrivu xi ħaġa li twaqqaf il-ħajja bħala mewt. Mela għandek xi ħadd fuq a life support system. U mort fejtlu l-switch. Fil-gazzetta l-għada ma jgħidux li kien wieħed tafa' switch, sa? Għatlu. Mela tafa' switch. Għatlu. Jekk inti l-intervent li għamilt qed iwassal għat-terminazzjoni tal-iżvilupp tal-embriju, allura hemmhekk itterminajt il-ħajja ta' dak l-embriju. Mela dik hija miżinformazzjoni mhux koinċidentali, imma bil-ħsieb ta' politiċi illi jridu jingannaw. Mela min jgħid illi għax ivvota kontra din il-leġislazzjoni huwa pro-life, ma tistax xi ħadd jieħu għalih għax jgħid allura aħna li favur anti-life. Jekk issaqsi kieku tista' il-dak l-embryon li it-terminajt l-ħajja tiegħu li pro-life. Għalih ċertament li bidix u laqas pro-choice. Għax il-pro-choice jibbaża jissostni ir-rigorosità tal-ħsieb tal-loġika fuq il-fatt li dik l-għażla qed tagħmilha fuq innifsek. Mhux fuq ħadd ieħor. Jiena nażel li naħdem. U nibgħat lilek tażaq.
jiena nażel isifer. U ngħid lilek mur fil-Malten. Jiena nażel illi nirtira. U ngħid lilek biex tirtira u ma nibqax nagħla l-flus li konna qabel. Il-choice għandha tiġi rispettata fil-parametri ta' jekk inti u xed taffettwa lill-oħrajn u f'dan il-każ mhux taffettwhom biss bħal meta għandek dritt li titkellem imma m'għandekx id-dritt li tweġġa'. Biklimek għandek id-dritt li ssuq imma m'għandekx id-dritt li ssuq bil-240 km fis-siegħa u tittermina s-sewqan addirittura l-ħajja ta' oħrajn. Mela allura l-għażla tista' ssir dejjem mill-persuna mill-individwu sakemm ma tikkalpestax dik il-choice il-ħajja tiegħu. Allura l-embriju m'għandux choice x'jagħmel. Allura niġu bil-fors għal naħseb mill-informazzjoni oħra illi b'xi mod jew ieħor nipprovaw nfehmu jew nuru illi din hija l-avvanz tat-teknoloġija u allura min ivvota kontra din il-liġi politiku min irid isejjaħ onest u min le huwa kontra l-IVF. Dik mhix onesta politika. Mhijiex onesta politika. Jiena favur l-IVF. Jien favur li tintuża x-xjenza, l-mediċina, t-teknoloġija, l-avvanzi kollha biex min ma jistax ikollu it-tfal b'mod naturali tingħatalu l-għajnuna. Jekk ikun hemm progress fix-xjenza, jekk ikun hemm avvanzi fit-teknoloġija u fil-mediċina, il-gvern għandu jsostni, jissussidja, jħallas minn kollox. Sakemm imma sakemm ma tkunx qed tikkalpesta il-ħajja ta' tiegħu. Mela biex aħna nbessaw, biex aħna nitfaw jisom xi trikloditi il-dawk illi qed jgħidu isma' jien bl-ikbar onesta naqbel illi kulħadd għandu jkollu l-istess opportunità. Sejna li konna nitkellmu fuq equal opportunities. Ta' min? Ta' min kapaċi jgħajjat bħali? Jew jitkellem bħalek? Jew jolli jdeħħu jistorbja? U dak li ma jistax jitkellem. Dak m'għandux equal opportunity. Mela allura dak huwa ngan politiku ieħor min jgħid illi jien u oħrajn bħali ħbib tiegħi u ċertament illi kien hemm ħafna iktar illi verament jemnu illi m'għandix tintuża din it-tip ta' intervent għax dik hija dik illi dan mhuwiex test full stop, dan huwa intervent. Intervent li wassal għal mewt f'20% tal-kazzi. Ma jfissirx illi huwa kontra l-IVF għadu. Anzi, min irid illi kollu it-tfal, min irid illi irabbi għandu jkollu l-għajnuniet kollha imma hija fin-natura tal-bniedem, partikolarment jekk inti trid illi kollok it-tfal, imbagħad minn tiegħek stess ma taqridx il-possibilità li dik il-ħajja tiżviluppa. Biex nipprova ma nġebbiċu u m'għandhomx. Ifisser xiex ta' kollu, ifisser illi għandna liġi bħalissa fil-Parlament mhux il-liġi tal-IVF imma l-emendi li saru illi fl-opinjoni tiegħi u din jiena minuta tkellim fil-Parlament. Minuta biss. U f'dik il-minuta qed nagħmlu liġi tal-IVF, emenda tal-liġi tal-IVF illi tmur kontra l-Embryo Protection Act. Inna ngħidu, inwersqu u nifirħu bl-Embryo Protection Act. Jista' xi ħadd tifhemni għax qed imbagħad biex nifhem għadih. Kif hemm 5 embryuni u dak il-wieħed mhux dawk li niskartaw dak il-wieħed li neqirduh waqt it-test. Liema Embryo Protection Act jista' jinfoka. M'għandux min jitkellem għalih. Ħa nitkellem għalih. Għax inti għad titkellem u għajt li ma organizzazzjoni qed tirrappreżenta. Min ix jagħtaw biex nirrappreżenta partit illum. Jagħtaw biex nitkellem għal dak il-wieħed minn 5. Għal dak li ma jistax miskin jitkellem u mhux sa jitkellem qatt.
U jixtieq jgħidilna hemm embryo tridu nipproteġu lili. Għalfejn ma nipproteġuhx. Mela allura, hemm mistoqsija waħda biss illi rridu wiġbu. Waħda. Meta tibda il-ħajja. Biss. Se jekk jiġi xi ħadd jgħid isma'. Jien. Sa hemm professuri tal-etika tat-teoloġija ta' ħafna. Illi jgħidulek illi inti x'ħin m'għandekx iktar argumenti xi ġib għax din l-opinjoni tiegħi. Il-prof Mibsut Bonnici, ġewġa għalla jfillu kien jgħidilna doksa. U x'kien tipprova tibena ħodajna din l-opinjoni tiegħi kien jinżel għalina. Jisu għajkla kien jinżel għalina. Doksa. Għax faċli. M'għandekx argument x'tagħmel u tistaħba l-opinjoni tiegħi. U ma tkun qed tagħmel sens ta' xejn. Imma min jemmen xjentifikament ta' xi raġuni jew oħra illi l-ħajja ma tibdiex mal-konċepiment. Allura jista' jagħmel argumenti illi jgħid mela allura dak l-embryo m'hemmx ħajja. Warped that argument. Jekk ma jemminx illi m'hemmx ħajja ma bdietx, allura b'xi mod irid nipprova nirrispetta ġa nuża l-kelma li ma nixtieqx nuża l-opinjoni ta' min jgħidlek. Però kemm jien tranquill biex ngħid lil min jiddikjara, mhux fuq il-politiċi onesti titkellem. Min jiddikjara bla tlaqliq li jien favur il-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali tagħha. Jiena kont naqbel, kont mallemek, kont ngħidlek, mill-ewwel ġurnata li dħalt fil-politika kont dejjem pubblikament nisqarrek. U għek ħanibqa nisqar. U jistaw u xassedju semmejt il-ti. U jieġu argumenti u teddit u tajjir li kelli personalment fuq il-familja tijaj. Iktar nibqa nemmen u nissaħħaħ f'dak illi qed niprofa nispjega għalfejn. Għaxxek. You stand for nothing. Ħadd mhux se jgħidlek Edwin. Ħadd mhux se jgħidlek xejn. Ħadd mhux se jgħidlek għasek. Imma jekk inti temmen bil-perseveranza u l-konvinzjoni morali ta' twemmin tiegħek, allura hemmhekk tistenna li jiġu l-attakki. Però allura mhux biex nattakka, imma biex insaqsi, mhux b'mod umli. Lil dawk biss illi jemnu li l-ħajja tibda mill-konċepiment. Allura dak l-embryon huwa ħajja bil-fors, il-loġika hekk tiddetta. Aristotli għallem illi jekk inti għandek premessa u mbagħad għandek ħsieb, il-konklużjoni ma tistax tażel kif tvarja. Jekk inti tittimxi mad-dettami tal-loġika, mela jekk inti temmen li l-ħajja tibda mill-konċepiment, qatt ma tista' tgħid illi inti favur il-ħajja fil-mument li tażel li tittermina il-progress ta' dak l-embryo. Għax hekk tagħmel hekk ma tkunx politiku onest. Grazzi. Se nkun fil-qasir, Mario Vassallo, nallem il-politika l-Università. U iva, il-politika tista' titgħallimha. Il-politika hija xjenza u hija arti. L-Onorevoli Delija u anka Edwin Vassallo li jina l-Edwin li nafu 40 sena. It-tnejn irreferew in passing dwar il-kuxjenza. Delija għal fument minnhom u jiena naf li kien hemm iktar li kienu jaħsbu hekk. U naħseb li meta kont qed tgħid il-ħaġa mhux biss fuq in-naħa tal-oppożizzjoni tiegħek, imma fuq in-naħa l-oħra wkoll. Allura l-intervent tiegħi li kemm jista' jkun ma nqabbis l-10 minuti għax din laqgħa ta' dialogu mhux ta' monologi, se nibbaża biss fuq id-dritt tal-vot ta' kuxjenza fil-Parlament. Li huwa wieħed mill-iktar drittijiet ikkalpestati
fil-Parlament Malti. Se nitkellem mhux skont l-opinjoni tiegħi, se nitkellem bħala akademiku bir-riċerka li jien għamilt. Sentejn ilu assamt kwestjonarju naħseb Telija u Vassallo jiftakruh. Assamt kwestjonarju lil parlamentari biex jiddikjaw ħalli nagħmel riċerka dwar il-vot ta' kuxjenza fil-Parlament. Tafu kemm irċivejt? 6. 4 mill-oppożizzjoni u 2 min-naħa tal-gvern. 6. Kenna kontingenza. Edna ejja mmorru għand ex-deputati fil-Parlament li m'għadhomx aktar fil-Parlament. U hemmhekk għamilna 42 intervista. Bad ma minnix kwestjonarju, ma m'għandniex għal-kwantitattiv, u m'għandna għal-kwalitattiv. U hemm l-inkwiet. MP ħafna drabi issa ħanaqleb. Dawn mhumiex il-ħsibiet tiegħi, huma dawk li huma qaluli. U dan huwa ppubblikat f'journals akademiċi barra minn Malta. Waħda, diffiċli ħafna li tmur kontra id-disciplina tal-partit. Irid ikollok kuraġġ kbir. Irid ikollok kuraġġ kemm min jagħtih il-vot ta' kuxjenza. Jiġifieri li il-kap jew il-mexxej jagħti dritta lill-membri parlamentari tiegħu biex jivvutaw skont il-kuxjenza. U kemm biex teżerċitah. Ġifieri Edwin Vassallo kien l-unika wieħed naħseb illi inti naħseb Telija kien il-kap dak iż-żmien ta' Istanbul. U inti tajtulu dak id-dritt. Mela rrid kuraġġu li tawlu u kuraġġ li jieħu li jeżerċitah. Għaliex minkejja dak kollu li ngħidu, aħna li nivvutaw, aħna jidrilna li l-partit tagħna għandu jkun għoċċa waħda. Hekk nippretenduhom li jkunu. Il-Labour Party min natura tiegħu għal ħaġa wara l-oħra inkluż issa pereżempju tal-istorbju fil-Belt Valletta. Illi rnexxielu jsikket id-deputati tal-ewwel distrett. Issa din mhux bħal tal-genetic testing, ma tistax tgħid għax di kienet fil-manifest elettorali, allura meta ħriġt fuq il-tikket tal-partit inti kont taf ma' min ħireġ. Febda manifest ma rajt li il-mużika fil-belt ħaddum sassija ta' filgħodu, ġifieri fuq dik il-premessa għal dik il-ħaġa ma tonx. U allura qaluli jekk inti toħodha kontra d-disciplina tal-partit trid tesponi ruħek għal kundanna, għal redikolu, mhux inti biss imma familtek u dawn it-tnejn jafu x'jiġifieri. U li ħafna drabi l-unika triq li jifdal huwa illi mal-elezzjoni li jkun imiss dak li jkun jirtira l-kandidatura tiegħu. U allura ma jerġax joħroġ għall-elezzjoni u jitlaq baxx. U ħafna drabi dak ikun ifisser kif għadna kif smajna li jkun il-mewt tal-karriera politika tal-individu. U hawnhekk toħroġ l-eċċezzjonalità ta' Edwin Vassallo. Jiena kont naħseb wieħed mill-ewwel li erġajt irrilonċjajtlu l-karriera il-politika tiegħu wara l-Parlament. Kont ktibt fuq il-Malta Today and I suspended requiem for a politician. Għaliex ħafna mill-Partit Nazzjonalista ċaċfu idejhom li Edwin ma telax. Tas-Super One naħseb illi gidmu xoktom li ma telax għax kienu jagħmlu kapital minnu. Però għaliex Edwin
għalih il-politika mhijiex karriera mejja vokazzjoni, dak li ma tantx għadna nużaw fil-politika u la fin-nurses u la fil-għalliema mkien. Imma vokazzjoni m'għandix terminu, karriera għandha terminu, karriera għandha mod li tiskadi, imma s-sejħa sakemm Alla tak is-saħħa, is-sejħa tibqa' hemmhekk sal-aħħar nifs. U għalhekk ħafna li ma fehmux il-Ledwin issorprendew ruħhom x'ngħidulu Bedwin irxu xtat. Għax qisu l-politika huma biss kif qal Delija tas-siġġiet il-ħodr. Però nerġa' lura għal kwistjoni tal-vot tal-kuxjenza. Naħseb li hawnhekk hawn sitwazzjoni illi veru teħtieġ attenzjoni. Naħseb illi l-Partit Nazzjonalista għal l-ewwel darba fi kwistjonijiet morali prova jaddotta jew adotta situazzjoni tal-web fejn jgħidlek inti trid tivvota skont id-direzzjoni tal-partit. U allura ħafna staqsew x'inhi d-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Jiena nemmen, u veru nemmen Adrian, illi hemm di kwistjoni ta' definizzjoni. Min sinċerament jemmen jew ma jemminx li l-ħajja qiegħda f'erba' ċelloli m'għandu l-ebda problema ta' kuxjenza jivvota favur. Imma jien nemmen ukoll li kemm fil-Labour Party u kemm fil-PN mhumiex biss dawk it-tlieta plas ieħor li kien maritu ma setax imur il-Parlament. Hemm ħafna oħrajn ukoll li jemmnu illi anke f'dawk l-erba' ċelloli għalkemm għadha ma żviluppax il-qalb tħabbat tismagħha imma xort hemm il-ħajja. U dawk in-nies qed jgħixu gidba. U jekk din hija laqgħa dwar politika onesta, ma jistax ikollok politiċi onesti li jivvutaw kontra diametrikament, kontra dak kollu li jemnu li huwa sewwa xira u tajjeb. Grazzi. Grazzi tal ġejtu Simon De Bono Pro-Life Malta. Nmexxu il-Facebook page Abortion in Malta, not in my name. Għandkom envelopes hemmhekk jekk tixtiequ siru membri, kemm timblhom hemm il-bolla u tibatuha. Il-page hija importanti. Ma suġġett għaliex din hija jekk jogħġbu. Imma tista' jkun l-aġenda Jekk jogħġbu, imma ma jkunx hawn interventi bħal dawn. Jiena qed nimmexxi. Waqqaf il-ħadd milli jekk jogħġbu. Bħalma għandna forum ta' dialogu, il-Facebook page hija l-istess ħaġa li niddiskutu affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja, mod primarjament l-abort. U huwa sempliċi, aħna kellna bżonn. Hemm il-bief imma jogħġbux jogħġbu. Kellna Jekk jogħġbu nirrispettaw il-min qed jitkellem. U x'inhu? Mhux kwistjoni. U x'inhu jekk jogħġbok? Niddixxiplinaw. Jekk jogħġbok. Jekk jogħġbok. Jien għandi dritt nuri Imma le mhux issa qed jitkellem xi ħadd fil-kastanna. Jekk jogħġbok. Kompli. Għax hekk tibdew sejrin hekk. Ma nemmnu f'xejn allura. Jekk jogħġbok. Mela, kellna bżonn niżviluppaw infrastruttura separati minn dawk tal-lum. Jiktar għal-gazzetti adottaw totalment il-liberal progressiv. Il-qtil tal-ħajja umana wara l-konċepiment. Issa dija xi maġġoranza ma talaq xejn. 1%, 2% għandna seġeraw 5%. Mela kif qed jiddominaw 100% ta' tibgħat press release ma jġibulekx. Right? Kanna dik il-montatura, jena konvint li montatura ta' prudente. Ġid baby shower. Peri prima jgħidu l-om daw, meta jkollhom iktar 30 years, n-nisa il-tqalat gravidanza tkun delikata, ċertu affarijiet ma tistax tagħmelhom. Li tivvjaġġa aktar 24 sija, ġo ċilindru kompressat, li jgħidu l-aeroplan, rajt mhijiex xi ħaġa li nies normali jagħmlu, u dik kellha 35. Right? U f'daqqa waħda di ġara li ġara
ġurnata wara Roe versus Wade, meta l-Qorti Suprema qalbet liġi li kienet waslet għal qtil ta' 63 miljun baby. Li nofshom kienu nisa. Hija xi ħaġa tal-bliħ ġo pajjiż demokratiku li tista' toqtol 63 miljun tarbija. Hitler ġabu Boy Scout da, għax dak 6 miljuni biss qatel. Tal-bliħ. U da qal isma' dik seda fil-Kostituzzjoni, kif għandek il-Kostituzzjoni toqtol jekk mhix qiegħda fil-Kostituzzjoni l-abort. U qalbu ilu. U di ġrat. U l-verżjoni l-oħra. Isma' x'inhu ħan investigaw, ħan naraw it-tobba, fejn l-investigazzjoni fuq għadi? Hemm il-provi, ma narawx il-provi, naraw verżjoni ta' bniedem wieħed. Mela ħammorru id-dunk minn fejn ġibu l-awtorità, aħna biex nitkellmu. Mela, Catholics are born for combat. Pope Leo 13. Di mhux veru li aħna nodu indifference and retreat have been the default responses of most Catholics who cite prudence and the desire not to lose credibility with the world around them. Minn fejn ġieti, dawn nodu kwieti, ma nitkellmux naċċettaw kollox. Mhijiex id-dottrina di, saqt nitkellem fuq Papa ġirġu bħal ma tantx nifhem. Imma hekk qed naqra. All right? Il-Pope, il-Papa, kompla, to recoil before an enemy or to keep silence when from all sides such clamors are raised against the truth is the part of a man either devoid of character, b'niedem bla karattru, or who entertains doubt as to the truth of what he professes to believe. L-iktar ħaġa importanti, the only ones who win when Christians stay quiet are the enemies of the truth. Mela hemm obbligu morali fuq kull nisrani li jitkellem u li jirrabja u li jiġġieled u qiegħda bil-miktub mill-Papa. Jiġifieri iktar minn daqshekk ma jistax ikollok. Issa il-forma tar-rabja u l-ġid li tagħmel kulħadd jara dak tiegħu. Żommu fih dan il-konfini tista' tirrabja u tista' tiġġieled mela ma tofendi n-nies. Imma jekk għandek punt tiġġieldu nitkellmu fuq il-ħajja. Kenna niżviluppaw infrastruttura separati għalina. Mhuwiex qed iġibuna. Nikbulhom isma' qed tmur kontra Kostituzzjoni għax suppost hawn bilanċ. Jekk dak profs ma nafx ismu WhatsApp party fuq il-newsbook li hemm ħalsa mill-flus tal-fedili tom 500 kuljum smajt jien. All right? Iġib darba darbtejn 3 darbit 5 darbit 6 darbit dak li kellu fuq l-abbord ma jġibunix darba. Dal-grupp għandu 38,000 membru u daw li huma attivi tas-serati ta' mbagħad hemm dawk li segwaġġa u hekk għandna 400,000 views, comments and shares kull xahar. 400,000 laqqas hemm website Malta l-underperformance tal-Facebook page tagħna. U ma jġibunix darba, mhux nofs darba jew darba. La xandi, la net, la l-one, la newsbook. U x'inhi di suppressjoni, suppression tal-verità. Somebody tismaga, jibont mid-darbit, ma ġibuna darba li nofs, ġibuna darba. Kan nirbattu li qegħdin jgħidu. Le. U dak li qegħdin jiġi li qegħdin naraw hekk. Li l-informazzjoni dikla fil-partita filtrati fuq il-sexual reproductive focus groups, ma nafx kienu jgħidulhom cluster groups. 4 minn nies favur l-abort. Imexxu. U kellna il-tabib Farrugia Herman ikeċċuh. Il-komentat titkellem skont it-tumien ta' tabib u ta' ikeċċuh. Mill-cluster group. Tal-bliq, tittisamaw jgħida. Kiteba by the way tal-Twitter, naħseb kiteba xorx 30 darba. Ma jitwemmnux. Fej statut 10.1 jgħid li l-ħajja tiġi protetta titħaddan minn konċepi mowt sal-mowt naturali. Dal-laqqas hemm dubju ta' interpretazzjoni x'di miktuba qiegħda dawn huma reġi m'għadhomx jgħoddu regoli allura. U fejn hu l-periklu tagħha? Issa we're going away from a rules-based order. M'għadhomx jgħoddu regoli. X'inhu ma regoli dak li nifintaw hekk dak fil-moment? Ma l-Kostituzzjoni m'għandix rilevanza allura. Ġbajna niksru. Hemm sezzjonijiet kontra eugenika ġo fiha dik. Specifically, United Nations Charter of Human Rights. ċarissima, ma jistax kien hemm eugenika li inti tiddeċiedi min jgħix u min imut. Min jgħix u min imut. Ma tistax tagħmilha. U babsu dik il-liġi wkoll ma kmin qatt smajtu xi diskussjoni fuq l-eugenika li ħan babsu l-liġi li tibbojbirx l-eugenika għax jien ma smajtix.
U jien naqra l-affarijiet, mhux nara comics nagħtu każ. Ma smajtix, u żgur li ma smajtux intom, biex ma smajtux żgur ma smajtux intom. Ma kienx hemm diskussjoni fuq it-tneħħija tal-liġijiet tal-euġenika. Li jażlu xi ħadd mhux inti, mhux missierek, mhux ommok, xi ħadd li huwa barrani mill-familja tiegħek jiddeċiedi jekk inti xtejx il-puntu di fejn ħadd tispiċċa. Pensjoniet problemi, s-sabda sikka smajt li għalulhom jaqtaw kull Departiment tal-Gvern 200 miljun għalulhom mhux biex jaqtaw mill-budget, 200 miljun jaqtaw. U l-pensjonijiet, u issa naqra bina kien bidda minn sax tettex fejn ninsa fejn ħalli ġibet, nqod nimur nfittex. Allura jiena għat-tosku, allura għax hekk di għall-loġika. Bdejna minn dak li ma nistax jitkellem. U fondament ħan nispiċċaw fuq dak li ma nistax jitkellem kif għalna sowel Dr. Delija. Għax huma cowards, huma jaqbdu minn ma jistax jitkellem. Allura fejn tiġi responsabilità, aħna qed nitkellmu għalihom. U x'tinvolvi di? Iktar morru fuq il-Facebook page. Toġbok, share. Ma li tafa share, jitla messenger, u ibda, share. Kemm id-diffiċli tagħmel naqrek subajk. Konna meeting għajlu sħabi kejjem tkellmu. Għax huma taf minn xi jibżgħu minna jibżgħu. Minna jibżgħu. Daħ maħniex qed nbaxxu ras ngħidu ħoj fsieħbi. Issa ġejt ġbajtu l-affarijiet kollha li tagħmlu sibtuħat jew investigazzjoni nexri audit office ma nafx ma kienx hemm li ma sabhomx ħadd jagħta xi ħaġa daw. Mal-babies ħajabdu issa mal-embryo x'inhu tista' ħadd minnkom ma ġew hekk ma kienx embryo, mhux hekk qed ngħidu. Ma li parti mill-katina. Tal-katina fejn tagħha. U xorta ma kienx hemm dawk iż-żewġ fajliet tefgħuhom xi falenu fil-drinks tagħhom spakjaw mietu u xorta qatluhom l-istess ħaġa. Qed nażlu jiġi daħħalna mill-waċara. Qed imorru fuq it-tfajliet tagħhom. Qed jgħidulhom biex joqtlu n-neputi tagħhom li qed sinkinta. Mhux tagħhom tiegħek. Għax intom tfal tas-seftura, intom iċ-ċittadina tal-klassi smajtuhom daw nisqalhom ta' smajnu huwa imprinjati. U l-ġaħan Malti biex it-tifla tiegħek toqtol in-neputi jew in-neputi tista' tifhem fl-livell ta' bassezza. Qegħdin jaqgħda l-pajjiż fejn m'hemm ebda dokument li tippermettiha. U aħna fiex nemmnu qiegħed it-tieni artiklu fil-Kostituzzjoni ta' Malta. 2.1 Ir-reliġjon ta' Malta hija Knisja Apostolika. Number 2, il-Knisja għandha dritt u dover biex tgħallem dak li huwa sewwa u li huwa ħażin. Mhux Prim Ministru jew kap tal-Oppożizzjoni jew xi parti li kteb fuq xi newsbook. All right? Il-Knisja. U l-Knisja fuq di ħaġa dokument ċarissimu. U meta tlajna qudiem il-Parlament biex nagħmlu preżentazzjonijiet u n-ewwel waħda kien hemm 4 tal-Gvern u 4 tal-Oppożizzjoni, hekk kienet jaraw l-ewwel darba. U sa sejthom possibbli li ma rajtuhiex. Għandna position paper Knisja, ringrazzjakom tal-li smajtuna. Hi, jien Kristina li ħaġa thank you għax jiena ma kontx naf bih dan u stednuni. So this is our first time. U sorry, ħanitlaq naqra mit-topic, ma ħaniprofa nżomm mat-topic għax issa next time nipprova għax ma kontx naf kif taħdmu bħala meeting. Mela jien Kristina għandi 26 years, jiena fil-ħajja tiegħi xogħli huwa notar, imma on the side naħdem ma' sħabi Fajsi Life huwa grupp ġdid ta' żgħażagħ. Basically dan il-grupp bdejnieh għaliex irrealizzajna li iż-żgħażagħ jisom bdew jibżgħu jitkellmu favur il-ħajja. Qisu minn sħabna u hekk dejna naraw nies li huma jisom jew mħawdin jew m'għandhomx informazzjoni, edukazzjoni, jew m'għandhomx idea like jisom mhix xi ħaġa cool li inti pro-life u xtaqna nibnu din il-platform illi actually iż-żgħażagħ ikollhom post illi they are not judged għaliex huma pro-life, anzi, li naraw iż-sbuħija li flimkien naħdmu biex tkun pro-life. U aħna il-definizzjoni ta' pro-life ma jfissirx illi kif jaħsbu ħafna nies illi we care about the baby u daqshekk. That is not our goal. Fil-fatt aħna fil-sena li jilna IT Life bħala grupp qegħdin nippruvaw ħafna niffukaw fuq anka is-support tal-mara. Jiena bħalissa tinġur tarbija. So nafx ġifieri il-mara jkollha bżonn support. U minn mindu sirt
sirt pregnant, ekkat minn sħabi, complete, nirrealizza l-ammont ta' support illi għandhom bżonn in-nisa. Sorry, naqleb topic ma di xi ħaġa vera l-qalbna. Jiena eżempju għandi support ħajti, għaw min li jiġi pregnant u li m'għandux. Allura, aħna nippruvaw fajsilajt nuru messaġġ pożittiv illi irdu ngħinu l-mara, fl-istess ħin li jiena pregnant sewwa, iktar komplejt nirrealizza il-bżonn illi nipproteġu l-ħajja mill-bidunet tagħha mill-fertilizzazzjoni. Recently rajt ritratt, this is not a human being fuq zaqqa il-mara. Jiena ninsab ċerta li din-mara ma marritx ultrasound. Għaliex, meta tmur ultrasound, literally tista' tara baby. So, il-gideb li qed naraw fuq il-media whatever, kien hemm il-baby, imma ħana nippruvaw dejjem messaġġ pożittiv. Issa, report it-topic. Ftit ta' snin u tlaqt minn hawnhekk jiena u niftakar ċar. Kellna flok fuq darna, today's readers, tomorrow leaders. U għaliex xi qed ngħidlek. Għaliex aħna lantana hija li ħafna iktar żgħażagħ jista' jkunu leaders fil-politika u jista' jkun leaders fil-familji tagħhom, fl-iskola, fix-xogħol differenti. Kull wieħed waħda minna jista' jkun leader u jista' jagħti influenza kemm fil-politika u kemm le. U għalhekk fil-ħidma tagħna bħala ICLite nippruvaw li l-ewwel ħaġa apart is-support we inspire u iktar importanti mu inspire to educate. Naħseb tistgħu taqblu miegħi kollha illi apart li n-nies jibżgħu jgħidu li huma pro-life kif rajna fid-deċiżjonijiet li ħadu ċert politikanti u hekk u anke n-nies li kif jitkellmu, però apart minn hekk hawn nuqqas ta' edukazzjoni. Edukazzjoni kbira li fil-fatt vera nixtiequ illi ħafna iktar nies, jien eżempju l-ewwel waħda il-familja tiegħi eżempju mħawdin bl-affarijiet li jaraw fuq il-media, fuq social media. Tant kemm hawn gideb u tant kemm hawn taħwit, aħna nżommu prinċipju wieħed. U fil-fatt ħankompli ħanżid naqra mistoqsija fuq li qal Dr. Delija, għax inti staqsejt meta tibda l-ħajja. Jien naħseb li dik qas għandha tkun jien naħseb li mistoqsija għandha tkun. Inti x'valur ta' ħajja, jien naħseb flimkien kollha nistgħu mhix ħaġa opinjoni tiegħi, opinjoni ta' xi ħadd ieħor, ix-xjenza tngħidu, biex Kristina vvintata, ix-xjenza tgħid illi l-ħajja tibda mill-mument tal-fertilizzazzjoni, hemm studji kbar. So il-mistoqsija naħseb li għandna nsaqsu hija jekk il-ħajja tibda hekk, aħna x'valur qegħdin nagħtu l-ħajja u aħna minn aħna biex niddeċiedu min jgħixu minn le u nagħlaq bdin. Meta kont qed nistudja liġi niftakarni kont hu pjaċir bil-human rights. U hekk verament jekk inneħħu id-dritt illi persuna titwielet sewwa, hemm xi dritt ieħor li nistgħu niġġieldu għalih. So jien naħseb għalkemm aħna kollha li aħna vera busy u fil-fatt qed nieħu gost li ġejt għaliex kif xi ħadd semma tittaqdef kontra baħar bil-mewġ u taħdem ħafna, però għandna l-qalbna ħafna il-ħajja u b'dan il-messaġġ pożittiv ver nixtiequ li ħafna żgħażagħ oħrajn jaqdu magħna. Nirringrazzjak. Issa skuża, min se jitkellem kelma s-sarna fil-kelma biex min ikun ħajibda jitkellem, jew paċen se jiġi għam. Ħajitkellem Joseph, kellem, dak li qegħdin hemm wara, min ikun se jitkellem irid jiġi għam. Ħana mrassib ċar fil-rigward reazzjoni tiegħi. M'għandi xejn kontra Simon il-żmien insegwih xogħol effettiv ħafna, xogħol importanti ħafna, però li niġi hawn fl-għam. Li għandi aġenda diġà qudiemi x'niddiskuti. Jien ukoll ġejt ħafna ħsibijiet biex nesprimi ċertu affarijiet li diġà qegħdin jippreokkupawni. Però baxxejt rasi għas-suġġett magħżul.
U kif ġejt mitlub minn Edwin biex nirrispetta l dak li jkun, dak ieħor nħoss li għandi nirrispetta l-aġenda li ġejt mitlub biex niddiskuti. Il-fatt li Simon għandu programm kuljum u nsegwih għax interessani s-suġġett. Il-fatt li aħna m'għandniex dik il-faċilità li għandu Simon li jesprimi s-suġġett tiegħu kuljum u jistgħu jsegwuh ħafna, inħoss illi taħt iċ-ċirkostanzi li din hija t-tielet laqgħa u kważi rġajt smajt l-istess li smajt qabel bi ftit li xejn informazzjoni ġdida, huwa iktar għaqli illi nisfruttaw din l-okkażjoni li qegħdina Edwin permezz ta' dawn il-laqgħat biex narblu aktar is-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Nirringrazzja l-Onorevoli Delija u anki il-ħabib tagħna Mario illi xxukjawni meta qed nisma' li din il-liġi għaddiet maskra ta' politiċi. Araw x'realtà għandna fil-pajjiż. Illi int qed tgħaddi liġi toħroġ tgħid li għaddiet maġġoranza kontra l-istess opinjoni personali tad-deputati. Illi żammet sarima biex ma jesprimewx direttament dak li verament ridu jagħmlu. Jiena din il-ġimgħa ma min isegwi l-Facebook tiegħi semmejt każ. Avviċinajt politiku, mhux se ngħid ismu għax m'iniex lest li inwaqqaf il-karriera politika tiegħu jew li jkollu xi passi dixxiplinari. U għatlu ċarudont. Għatlu ma kontx qed nistennija minnek illi tasal biex tagħmel dan il-pass. U qed nikkonferma dak li qal l-Onorevoli Delija, dak li verament xtar ħabib tagħna. Taf x'wiġibni? Deputata fil-Parlament li għadu kemm vota li tafni biżżejjed. Imma fil-politika l-espressjoni u l-opinjoni tiegħek personali tispiċċa. U kellna ċar daqs il-kristall illi bħalu għandna ħafna. U sentu li xogħol li jagħmel Simon. Qabel l-elezzjoni ittieħdet l-inizjattiva li lil dawn id-deputati kollha jitolbuhom bil-miktub jagħmlu dikjarazzjoni li mhux se jmissu xejn dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja. U għalhekk jiena nsaqsi kienu ipokriti meta ffermaw. Kienu ipokriti meta ffermaw. Jew iffermaw bil-libertà kollha dakinhar u meta ġew għall-vot kellhom is-saliba. U din għal-pressani li wasalna f'pajjiż fejn fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, ma nistgħux naraw ir-realtà ta' verament ta' dak li qed jiġri. Biex illum qed insalbu l-President tar-Repubblika. Biex illum qed insalbu bniedem illi għall-moral tiegħu u għall-prinċipji tiegħu u qed jafu qed imiss il-polz illi din il-liġi mhux vera ddiet mill-Parlament fir-realtà tagħha. Qed insalbuh. Għamilna kolb ta' stat lill-President minn l-istess stat. U dan li rridu naraw fid-dettall qed jiġri f'dal-pajjiż. Kompliċità ta' żewġ partiti bir-rispett kollu l-Onorevoli Delija. Illi xed il-bozza l-ħamra ta' dak li verament kien qed isir. Bibti Malta spiċċat. Manna l-ebda partit li verament qed jirrappreżenta l-pajjiżna fl-interess tiegħu. L-aġenda ta' żewġ partiti hija biss l-aġenda tal-Komunità Ewropea. Għax minn hemm ġejjin il-fondi? Malta spiċċat. Manna l-ebda politiku illi jista' jitkellem b'mod patriottiku. Għax Malta mibjuha.
Malta rġiet sar skjava. Malta l-aġenda tagħmilha l-Ewropa, imbagħad ikollna l-atturi tal-Parlament illi biex joġbu l-Ewropa jiġu jgħidu li għasaret il-maġġoranza. U vera u din ġej minn 45 sena fil-politika u naf xi jfisser meta deputat jiġi diskriminat għax ma jimxiex mal-linjiet tal-partit. Naf xi ġifieri li warbuk u jkissulek il-karriera politika minkejja sem li tkun dittati lejn il-pajjiż. Se nikkonkludi. Però nagħmel domanda. Se nibqgħu hawn ġo sala li tkellmu quddiem dan ħafna ċirkostanzi daqshekk gravi għal pajjiżna? Jew se ngħidu lill-poplu biex jingħaqad magħna ħaneħdu l-azzjonijiet meħtieġa, ħalli vera nsalvaw il-ħajja tat-trabi. Dak li sar fil-liġi tal-kannabis fejn Alla jbierek għadu jistennew l-aħħar liġi li setgħu jagħmlu biex imbagħad aġġornaw mill-ewwel għall-miliet. Mingħajr ma taw ċans il-poplu jirrifletti l-affarijiet. Meta ġuraw 36 organizzazzjoni, meta għalulhom x'kien se jiġri. U sar minna din il-liġi. L-awtorità twaqfet. U l-organizzazzjoni ma waqfux. Il-planti ma daħlux fid-djar biex jiġu kultivati, ħalli żgħażagħ tagħna ma jibqgħux jieħdu il-ħaxixa mbabsa, kif ġie wieħed il-Parlament, il-Kolleġjuni, ma segwejta. Sar, kull ma sar, żdiedet id-doża fost iż-żgħażagħ, il-pulizija tilfu l-kontroll tagħha u Alla jbierek id-dinja għan iżjed droga f'Malta. X'sar fuq din l-Ebrejum l-istess? Injoraw il-kulħadd u ġorna was-sajf, Alla jbierek fit-3 ta' Ottubru Deli, biex qed ngħid għalik Dr. Deli, jenti b'paddej għax qed tagħmel xogħol biżżejjed tal-pajjiż. Bibtiegħi nqumu. Li dawk li njoraw tal-kannabis, il-ġimgħa f'Ġunju li ġew stidnuhom madwar mejda fil-Kumitat tal-affarijiet tal-familja u l-affarijiet soċjali biex jieħdu l-pariri tagħhom kif se jsolvu l-problema tal-inflazzjoni. Ara mhux bil-ta. L-ewwel ninjorak. L-ewwel niġi nagħmel il-professjoni tiegħek. U mbagħad nerġa' nsejjaħlek. Għażejt wiċċhom għandhom. Ħutejja nqumu. Il-bozza l-ħabra xililna Edwin. Ejja nisfruttaw issa ma' kull rokna tal-pajjiż kemm f'Malta kif ukoll f'Hawnhekk. Nirringrazzjakom. Fil-bidu ta' diskors tiegħek ma introduċejx hekk ma nafx min. Skuża l jekk ukoll. Ħedak niskuża hekk mela Joseph Borg, għalissa qiegħed dan il-Partit Popolari. Biex ikun naf min importa. Joseph Borg. L-ewwel ħaġa li xtaqt nagħmel l-aktar sinċir u nirringrazzja mill-qalb lil Simon De Bono u lit-tim kollu ta' Bush il-mod Not in My Name. Naċċeleratom tim jaħdem lejl u nar biex il-messaġġ tagħna li beda fil-2014 jasal illum sirna 38,000 members dan il-laqat huma frott ta' dan ix-xogħol. Bla waqfien naċċertakom li Simon tqajna ma' nofsinhar. U għajatna daċxejn ma' xulxin kollox imma aħna dejjem nagħmlu hekk ma dejjem fl-aħħar niftehmu. Ma nirringrazzjakom mill-qalb Simon u t-tim kollu għax-xogħol tagħkom u dawn il-laqat ukoll. Nixtieq nindrizza lill-medja li qiegħda hawnhekk fil-preżent għax intom kollha hawnhekk nafu li intom fejn tħabbat qalbkom u l-ħsieb tagħkom. Dalgħodu kelli laqa ma' xi ħadd u Clinton Rani ma' tal-persuna l-istess ħaġa kull fejn tmur tieħu kafè waqfek u jgħidlek imma għaliex qed jiġri hekk, għaliex qed jiġri x'nistgħu nagħmlu, dejjem l-istess ħaġa. U qal frażi waħda qal il-bniedem illum il-Malti illum ifittex il-ħażen. U din daqqet li hawnhekk f'moħħi. U meta dħaltaw ġew ukoll illum xi ħadd qal li saqsejthom kif inti. U din persuna qalt li kif taħseb li aħna? Kif jista' jiġri tal-affarijiet? U l-istess ħaġa. Hawn ħafna discouragement, hawn tuħ ta' qalb fi il-biċċa xogħol. U bħalma qal CP Edwin
Iva, edin f'assedju, u anka Don Dalli, edin f'assedju, u jien ħanitkellem għalija, u nitkellem fiżimkom żgur meta ngħid li meta tiġi għal-ħajja ta' persuna waħda biss, lest li nagħmel minn kollox biex tiqgħod ħajja insalva, imma iva għaw ħafna discouragement. Ħansemmi żewġ punti li huma importanti li ħadd ma qed jitkellem fuqhom. Għax jew ħanmorru biex tiġi mela qegħdin taħt assedju. Aħna blaħnina daqshom u iktar minnhom u din ħa nirbħuha, din ħa nirbħuha, din ħa nirbħuha żgur, imma rridu niġġieldu b'moħħna mhux bħalna biss. X'nistgħu nagħmlu? Il-President ta' Malta semma li qiegħed taħt attakk. U waħda mid-domandi li jsaqsu lin-nies hija jista' il-President ta' Malta ma jiffirmax għal din il-liġi u t-taħwit li hawn fuqha din huwa kbir. Ir-risposta hija waħda. Iva, Iva, Iva jista' ma jiffirmax. Jista' jgħid jien ma rridx niffirma għax jiena tabib u jiena ma niffirma xejn li toqtol il-ħajja. Jien minix se niffirma. Imma ikun qed jikser il-Kostituzzjoni ta' Malta. Ħanna nagħmluha fiċ-ċar. Ikun l esterna. Ikun qed jikser il-Kostituzzjoni ta' Malta. Jekk nitkellem fuq assedju mhux assedju, ir-Russi u l-Amerikani it-tnejn għandhom nuclear weapons u xek. U għandhom agreement, MAD, jgħidulu MAD, mutually assured destruction, fej bażikament jekk kien ħatafas il-bottuna, jien ħatafas il-bottuna, u allura jekk qed nafsuha iddi neqerdwa 200, 300 darba, 400 darba dan. Jekk il-President ikollu l-kuraġġ u l-konvinzjoni li jgħid jien minix se niffirma, u din issa importanti, u jkun qed jikser il-liġi, iva, jkun qed jikser il-liġi. Imma f'Malta taqa' kriżi kostituzzjonali li ma jafux x'jaqbdu jagħmlu. Ma jafux kif isolvuha. Mela kieku jien il-President ta' Malta ngħidlhom jien minix se niffirma għax il-ħajja hija above il-ħajja. U din il-liġi nemmina b'qalbi hija kontra l-Kostituzzjoni ta' Malta. Blatantly kontra l-Kostituzzjoni ta' Malta. Mela jien mhux se niffirma jekk intom titafsu l-buttuna, daqqa nibdew faqqa. Mela hemm xi ħaġa x'nistgħu nagħmlu ninkoraġġixxu l-President tagħna li qed jitkellem waħdu miskin qiegħed hemm waħdu jaqla d-daqqiet bħalissa f'isimna u qed jagħmel minn kollox biex din il-liġi ma tgħaddix, imma qed jistennew tgħaddi daqra żmien u mbagħad jgħadduha xorta. Ngħidulu f'isem abortion in Malta, not in my name, f'isem dawk it-trabi. Dr. Lili, ma jammandowx vuċi. Tkellem inti f'isimna la dawn għax kapaċi fil-Parlament jivvotaw skont il-kuxjenza imma moħħhom fis-siġġu l-aħdar. Il-vota favorita, sur President ta' Malta. Press the button, ħanaraw bax se jagħmlu issa. Ħanaraw dil-kriżi se jagħmlu. U jiena naħseb li aħna nappoġġjaw lill-President ta' Malta bil-kbir jekk ikollu l-kuraġġ biżżejjed li jgħid jiena it-tarbija, il-ħajja tot. Ma dik ħaġa waħda li nixtieqkom il-medja twasslu dan il-messaġġ f'isem abortion in Malta, not in my name, ninkoraġġixxu lill-President ta' Malta biex ma jiffirmax. U naraw x'jagħmlu, għax jien ngħidilkom dawn f'SCI. U ma jridux kriżi kostituzzjonali f'Malta. Naraw jekk humiex daqshekk bulijiet ma' min għandu s-saħħa. Għax mat-trabi m'għandhom saħħa, ma l-President ta' Malta għandu s-saħħa ħafna iktar milli jaħsbu. Ngħidlu ħares f'għajnejhom u għedhom jien min issa nifvota, min issa niffirma għalhekk. Ma dik ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa. Nemmen qalbi kollha li din hija kontra l-Kostituzzjoni. Huma jilagħbu dik hemm Article 31 u 32 jekk tiftakar sew fejn tgħidlek no person shall be denied his life xi ħaġa qiegħda korreġuni sew. Huma ħajargumentaw denied his life. Huma ħajargumentaw imma person wara it-twelid.
Mhuwiex vera, isimgħuni sew, mhuwiex vera, hemm studji li saru fl-Università ta' Malta fejn liġi u liġi juru li l-embryon legalment huwa persuna li għandha id-drittijiet tagħha. Mela, jiena qed nistaqsi brawek. ħajja waħda ta' embryon waħda, ta' human being wieħed. Kemm tiswa likom? Kemm tiswa likom? Kemm hi worth it? 10 euro? Euro? 5,000 euro? Aħna, il-parti tabba, tajjeb, tkellimna fuq kollox determinati, niftħu kawża kostituzzjonali fuq din għax il-ħajja tal-persuna mhijiex biċċara biex dawk iżommu il-siġġu l-aħdar. Aħna qed nitolbu min jista' jgħinna finanzjarjament ejja niġġieldu din fil-qorti mela nistgħu nagħmlu xi ħaġa mhux le. Aħna bessiru niftħu kawża min jista' jgħinna finanzjarjament. Iktar ma nixbur flus malajr, iktar ħaniftħu kawża biex niġġieldu għal dak il-ħajjiet. 1,000 euro, ma tqum ħajja umana tiswa aħseb wara meta 20%. Bħalissa hemm 400 embryon, bħalissa hemm 400 embryon. Dak taf xi jfisser b'din il-liġi malli x'ħadd jiffirma 80 ħajja diġà b'saħħitha u mhijiex tinsiex it-test joqtol mela t-test ħajsir fuq 400 embryon. It-test ħajsir fuq kull embryon. 80 minnhom dawk mentin diġà malli x'ħadd jiffirma 80 Malti jew x'inhuma 80 ħajja tinqeret għax xi ħadd tiffirma. Jien qed nitlobkom minn hawn ibbekjawna għax nistgħu nirbħuha u din jeħtieġ li nirbħuha għax din il-liġi issa bdew jiftħu issa għal ħafna tal-affarijiet. Mela, ninkoraġixxu il-President ta' Malta biex ma jiffirmax u min jista' jgħin finanzja aħna qegħdin 38,000 jekk kulħadd taħallas ewra waħda mhux kawża waħda da 7-8 niftħulhom jekk hemm bżonn. U nkissruhom farquhom u nirbuhom. Ma jien ġejta biex nagħmilkom kuraġġ dawk li qed jaqalbhom. Għamlu kuraġġ ejja niġġieldu għax din diġà mirbuħa. Grazzi ħafna għal ismajtu. Nispiċċaw fid-disa, però naf li baqa' 4 speakers oħra. Please min issa min jitkellem jekk jista' jkun 3 minuti li żjed, jekk jogħġobkom. Ħalli nkun qed nispiċċaw fid-disa, ta'? Mela, jiena Tanja, nagħmel parti mill-eżekuttiv tal-partit tagħha. Nixtieq ngħidilkom li sfortunatament Malta hija mimlija b'nubiet u ħażen kieku maħniex din is-sitwazzjoni li qegħdin ninsabu fiha llum. Hija mhux talli mimlija bid-dnub, talli hawn spiritu ta' mewt għaddej fil-pajjiż tagħna u verament aljenati u laqas qegħdin naraw x'inhu jiġri madwarna. Għax kull liġi li toħroġ hija kontra il-ħajja tagħna. Meta fil-Parlament suppost hemm nies jirrappreżentawna biex jiġġieldu għall-ħajja. Imma dan mhux hekk qegħdin jagħmlu. Però nixtieq ukoll ngħid xi ħaġa dwar l-qal dan ir-raġel. Jekk huma qegħdin b'idejhom magħluqa u marbuta biex bħal-liġi tal-belt ma tgħaddix, nistaqsi nagħmel mistoqsija. Roberta Mezzola qiegħda tħalli lill-Prim Ministru mhux għax għandi xi ħaġa favorih jew kontrjetà, far from it, imma naħseb li hemm xi ħadd qiegħed iżomm milli l-Prim Ministru jinżamm li jkollu kuxjenza u direzzjoni tal-għażla Maltija skont il-Kostituzzjoni. Ma naħsibx li dan f'daqqa għamu qal jiena favur dawn l-affarijiet, favur. Fimt li tkun hemm tip tal-ħajja għax aħna niftakru sija Joseph Muscat u sija l-Prim Ministru jgħid li huwa favur il-ħajja li min ħajġi bliġi li kontra l-abort u ħajkun hemm il-qala u s-seġġera. Mela għandu kun bħalma qed jgħid dak is-sinjur.
marbuta ideħ, issa il-gvern huwa bħalissa li hu. Nixtieq ngħid ukoll bħalma qal il-kap tagħna Ivan Mintov. Din hija tielet laqa. Jekk ħanibqgħu nintaqgħu jiddispjaċini, ma ħanagħmlu xejn. Imma wara din it-tielet laqa, Sur Edwin, nixtieq li mhux 1 euro noħorġu, anzi noħorġu li għandna. Għax hekk aħna ħaniġġieldu ġlieda, ħanoħorġu l-armi kollha l għandna biex niġġieldu din il-ħajja. Pereżempju bħalma qal fimt inti x'inhu l-valur minn fejn tibda il-ħajja. Dr. Delija. Min qed jippuxjaħħa din il-liġi u qegħdin jgħinu lil dawk in-nies li jridu jagħmlu l-abort. Mhux huma t-tobba li huma favur l-abort. Allura din il-ġlieda mhux aħjar nibdewha minn fejn hemm il-brimba li aħna diġà bħala partit ftaħnilhom kawża, mela ejjew nibbekkjaw fejn ġiġa bdejna, mhux ħanerġgħu nibdew mill-bidu. Da bħalma aħna u l-Life Network l-istess ħaġa, id-dialogu għandu jinfetaħ għal kulħadd. Jiġifieri l-ġlieda importanti li jew se noħorġu l-armi kollha, jew ħanoqogħdu hawnhekk nintaqgħu kull darba bil-qiegħda. Nirringrazzjakom. Żommu ma' 3 minuti please ħalli. Imħabba toħroġ mis-sadiq u l-ħajja. Il-ġlieda dinjija mhux Maltija. Malta daqs embryon jifieri innifisha. Naqbel ma jekk isir, speċjalment ma' Edwin, jista' jsir momentum u jista' jasal fil-Kostituzzjoni kif ħafna qalu. U forsi malajr, għax ma rridux li il-President jimur vaganza u ħaddieħor jiffirma. Allura malajr hemm bżonn li l-affarijiet il-qorti tagħna li qiegħda hemm biex tassess il-Parlament taġixxi. U di tista' tsir. Xi tinfittxu l-imħabba ta' min? Iż-żgħażagħ. Għaliex biex ikun hemm iżjed Maltin il-qudiem. Imma hemm brimba u l-brimba hi isa l-Covid fil-karattru tagħna l-Maltin. Għalhekk daħlet l-idea tal-mewt. Daqshekk trid ngħid. Kjoġbu. U paċenza se nibdew npartu s-siġġijiet. Wara Karmenu, taħdejk, u mbagħad Dr. Salem. U jala John. Mela, jiena Luke Fenek, jiena is-Segretarju Ġenerali tal-Ġenerazzjoni Malta. Milu jiena dil-ġimgħa vera spikkati u deret ħafna wkoll smajna kommenti fuq għallum. Id-disinformazzjoni, diskustanti u nuqqas ta' informazzjoni. Eżempju, mirux is-sib kont il-promo ta' Kristjana, kampanja kontra l-abort, ħafna kien hemm min qal li ma kellux idea li għaddit bil fuq li priżaw l-embrjoni, jgħidu kull ma smajna aħna li kien hemm xi ħaġa fuq l-IVF. U l-President, x'inhi jiġri hawn bil-President? Ma firmax ħadd ma jaf x'inhu jiġri. It's quite incredible. U baqt ħaġa oħra l-abort min iridu. Għax ħafna affarijiet, flus u hekk ġej minn entitajiet barranin. Issa x'indaħal entità barranija f'min jitwielet u min ma jitwilidx f'dal-pajjiż. Id-destin u n-nies sana ħana għandna nipproteġuhom mill-interessi ta' ċertu entitajiet. U kumment ieħor pjuttost interessanti mant Edwin kien, għax vera ironika. Aħna f'dal-pajjiż vera għandna meta kull meġi l-istaġun tal-kaċċa. X'hemm argumenti fuq il-kaċċa. U fekruna, mela fekruna, tefqa bajda ta' fekruna, multa jew ħabs. U mbagħad tarbija
bniedem bħalna bid-dem u l-laħam dak tista' dak kemm inirjajlek tista' tarmih. Jisu mhux u b'daw it-tessiet hemm bniedem bit-tessis 20% tal-embrjoni mit-tessiet ħajmutu. Mela fekruna ta' bajda. Bajda skużawni. Bajda ta' fekruna għandha aktar drittijiet minn embrju. Inkredibbli, embrju umani. Kif qal ċeserti. Meta n-nies jadoraw l-annimali nissagrifikaw l-umani. Għaw nikkonkludi hawnhekk. Tajjeb, nixtieq nirringrazzja lill-ġenerazzjoni Malta, ma' preżenza żagħżugħa kien f'kull laqgħa li kien hawn dawn huma sezzjoni żgħażagħ tal-Partit Popolari u nixtieq nirringrazzjahom għad-dedikazzjoni tagħhom ġifieri. Anki bdew jaħdmu qabel ma bdew dawn il-laqgħat, fil-fatt kienu marru l-belt quddiem il-Parlament u ħadu sa f'attivitajiet oħrajn. Grazzi ħafna. Ħansemmi biss ftit punti. Negozjaw Dr. Delija x'ħames snin ilu konna ltqajna jiena u Dr. Delija l-każin tal-Partit Nazzjonali sa kien kont għandi membru fil-partit jiena llum President tal-Partit Popolari. Dak iż-żmien kont għandi attiv fil-Partit Nazzjonalista u kien hemm il-laqgħa żmien ta' tmexxija u niftakar kienet għaddejja kienet sħuna dakinhar il-kwistjoni tal-vot ta' Edwin fuq iż-żwieġ tan-nies tal-istess sess. U kien qam argument jaħraq jekk il-wib għandu xi tpoġġa fuq il-kuxjenza. U l-gidba l-kbira kienet li essenzjalment mhux gidba imma t-tawwix tal-verità illi aħna nimxu fuq l-istatut ta' Westminster li imponi l-wib. Fil-verità għaliex l-Ingilterra ilhom 800 sena jiżviluppaw il-Parlament u f'daw 800 sena kien hemm minħabba fil-kuxjenza tiegħu tilef rasu. L-Ingliżi kienu deċidew illi l-wib ma jitpoġġix fuq affarijiet ta' kuxjenza. Meta jiġi impost, jiena m'iniex avukat, imma forsi l-avukati jistgħu meruni, imma hemm l-ispiritu hemm l-ittra tal-liġi u hemm l-ispiritu tal-liġi. U l-ispiritu tal-liġi għedek ma tistax timponi fuq il-kuxjenza xi darba jew oħra. Xi darba oħra din ħaddu jkun trik. U fil-fatt il-survey li għajna il-ħadd tal-Partit Nazzjonalista tkellem waħdu. Inutli qogħdu nsaħbu għal subajna. Il-politika Malti qiegħda tmut. Min qara sew is-survey għalja u eluf li telqu mill-partit, speċjalment iż-żgħażagħ. Iddejqu ħafna nies li jisimgħu l-istess żewġ korrieti kantaw l-istess innu stunat mill-istess karta u naħseb ħajġi żmien meta s-sistema kollha ħad tikrolla fuq il-pis tagħha nnifisha. Issa, aħna lantana bħala moviment kontra l-abort bħalissa. Ġifieri ma l-ebda ħaġa ulterjuri aħna nisbu opinjoni differenti jekk naqbdu nitkellmu fuq affarijiet oħrajn il-problemi spiċċaw argumentaw kontra xulxin, imma aħna l-iskop tagħna wieħed li nżommu l-abort il-barra. Intużaw argumenti billi Malta huwa pajjiż fundamentalment kattoliku, illum anke nisadu anke Kristjan, post-Kristjan, ma l-kultura kattolika, għalhekk ħafna drabi kull argument li jintuża anke favur dawn l-affarijiet jgħidu xi aħna top Kristjani u jgħidlek x'Kristu kieku jgħidlek hekk jew Kristu jgħidlek hekk. U jsemmulek xi teologu Malti, xi filosofu Malti, speċjalment jisemma li ħfirlu għax kien jgħallimni wkoll Father Peter Saraċinonglot, għalla mill-qabel ma nafx kemm il-darba dal-ġimgħat biex jiġġustifika argumenti li huma perikolużi ħafna. Nibda billi ngħid li Father Peter Saraċinonglot ġie kwotat mhux kif suppost, anke minn nies li jippretenduha tas-seri. U tiena ħaġa minnu kattoliku, minnu Kristjan, il-kelma tiegħu mhuwiex Father Peter Saraċinonglot, il-punto di riferimento tiegħu hija l-Iskrittura. Jiġifieri rridu nimxu minn hemm. It-tielet ħaġa li nixtieq insemmi huwa u forsi nagħlaq hawnhekk ħalli nagħti ċans il-ħadd jitkellem, għalkemm nitkellmu ħafna fuq demokrazija Kristjana, ma demokrazija ma tistax titpoġġa fuq valuri ngħidlhom Kristjani, ngħidlhom Kristjani jew umani imma Kristjani għax isperti mill-Kristjanieżmu. Jiena ma nistax pereżempju bid-demokrazija niddeċiedi il-min noqtol jew le. Mela allura d-demokrazija Kristjana hija żbaljata meta ngħidux aħna demokristjani. Fil-fatt l-argument wassal biex demokristjani daħlu l-abort fl-Irlanda u fl-Italja. Ma nistgħux aħna napplikaw id-demokrazija fuq valuri morali. Valuri morali huma valuri morali
l-ebda maġġoranza ma ħadbiddilhom. Mitħajjeb u ħajba tajjeb u l-ħażin u ħajba ħażin. Allora il-ħajja ħafna drabi jiġi kwartat il-famuż nagħtu tl-Alla li dak li ta' Alla u dak ċesfi dak li ta' ċesfi. Il-ħajja ta' Alla mhix ta' ċesfi. Jekk taraw l-istorja meta spiċċaw il-gladjaturi, il-ġidda gladjaturi, l-istorja kiex vera u ma nafx, kien hemm li daw baqgħu jiġġieldu anke meta saru nsabqa jagħmlu dan l-ispettaklu sakemm ma wieħed eremita ħareġ u mar għallhom fisem Alla waqfu din il-viltà u l-folla qattatu biċċiet. Però mbagħad in-nies indunaw li issa li huma nsar ma stawx ikomplu joqtlu n-nies. Mela l-valuri jiġu minn fidi nisranija, anke jekk aħna post-Kristjani. Allora ma nistgħux nimponu l-valuri. Id-demokrazija nistax nimponu fuq il-valuri. Meta ġara hekk saret ħafna ħsara. Nagħlaq billi ngħid li m'għandniex naqtaw qalbna, anke jekk tgħaddi liġi daw liġi jgħaddu, anke jekk jgħaddi liġi tal-abort, qatt jiġi żmien meta nkunu qed niltaqgħu fis-sala u niskutu it-tmiem ta' dawn il-liġijiet. U qatt jiġi żmien meta ngħidu fl-istorja tal-umanità xi darba bħalma ngħidu x'għamlu każa kien hawn l-iskjavi, x'għamlu każa kien hawn is-sagrifiċċji umani, ngħidu x'għamlu każa kien hawn l-abort. Għax ikun spiċċa fl-istorja miet hemmhekk. Allura ma jidux naqtaw qalbna. Nagħmlu kuraġġ. Alright, nagħmlu kuraġġ u nirpu. Kammel ħili jiena għallimna l-Emerġinal College. Ħan esprimi l-opinjoni tiegħi, ovvjament. Mela, is-Sinjur semma l-annimali, sewwa, nagħtu iktar importanza l-annimali u l-bajda nifekruna u nagħtux importanza lill-embryon. Mela ħan saqsikom ħammorru lura daqsxejn fiż-żmien. Meta kien hawn referendum tal-kaċċa. Meta kon żgħir ħafna jiena kien hemm każ l-Ingilterra fejn tifel li kien qalab labra għajn ta' sfur, tiftakruh dal-każ? Tifel ta' 3 kien qaba ta' sfur u blabra qatt jaqlalu għajnejh barra, il-maġistrat tefgħu il-ħabs, għavolja kien ta' 3. Meta kien hawn ir-referendum tal-kaċċa, semmu li daqsxejn. Meta qed ngħidu kontra l-kaċċa fir-rebbija, mhux kontra l-kaċċa, biex ħadd ma jgħid jiena kontra l-kaċċa. Kemm meta għandek l-asfura inti qed iġġorri l-bajt, jiġifieri jekk ħadd toqtol l-asfura inti u l-ebda kaċċatur ma joqgħod jgħidlek mhux mara jew raġel, l-asfura ħajqotol. Kemm kien hemm deputati fil-Parlament, għax jien dejjem tallim minn dukun żgħir li min jaħqar l-annimali jaħqar il-bnedmin, u vera, u rajtek kemm il-darba di. Sewa, kemm kien hemm deputati fil-Parlament ħustu daħtu bi counted u tkellmu pubblikament kontra dil ħaġa biex in-nies jivvotaw biex il-kaċċa fir-rebbija ma ssirx. Semmu li deputati fil-Parlament. Min jiġikom f'moħħhom? Għax jiena deputati li kienu kontra il-kaċċa fir-rebbija baqgħu sikta, ma tkellmux. Kolla deputati li huma favur il-kaċċa fir-rebbija tkellmu ħabba li bisaw jitilfu l-voti. Allura, it was no wonder għalija li meta kien hawn il-liġi għaddiet jiena ma bħal sorpriż xejn jiena assolutament. Id-deputati fil-Parlament ilhom żmien ma jirrepreżentawx lil Maltin. Hekk tiftakru r-referendum tal-kaċċa għadda bi ftit eluf ta' voti ta' 1000 jew 2000 vot. Sewwa, u d-deputati fil-Parlament ħadd minnhom ma tkellem kontra il-kaċċa fir-rebbija. Jiġifieri dawn kollha kienu favur, allura il-poplu nofsu maqsum u ma l-ġbira kollha favur. U tafu għalfejn għadda referendum tal-kaċċa ħabba l-egoizmu tagħna. Jiena m'iniex razzist. Jiena n-għandu tiegħi Awċi. Il-referendum tal-kaċċa għadda bil-vot tal-Awċin. Il-Maltin b'maġġoranza assoluta kienu kontra l-kaċċa fir-rebbija. Imma tant kien hemm xaqli pawdex għax ħafna Awċin jikru l-flettijiet li kaċċaturi Maltini tilgħu għawdex li dak xaqleb il-miżied biex taraw l-egoizmu tas-soċjetà Maltija. U nispiċċa fuq di biex m'għandhomx ħarsu li l-politiċi l-iktar influenti li għandna Malta. Sewwa? Min fejn ħarġu? Nitħinejt jiena, għaw Simon hawnhekk, Simon ta' fil-ħija inti. Angelo. Eżatti. Min sena l-winġu minn dera sal. Mhux qed tgħid id-deputati parlamentari li ġew mill-liċew ħafna stejl oħra, ħafna mill-mexxija politiċi li kellna Malta aħna minn sena l-winġu minn dera sal ħarġu. X'kien hemm ħażin fit-trobbija meta konna l-kulleġġ aħna li daw in-nies saru hekk u ħarġu hekk minn dan l-iskejjel tal-Knisja suppost tal-Knisja. Meta aħna kienu dejjem nagħmluha MN for others linda fil-kasta tal-amiġi meta konna kollha subin. Alright, MN for others, x'hemm ħażin? X'jiġralhom dan nies? Biex ħarġu minn sena l-wiġu minn dara sal u skejjel oħra tal-Knisja u jisom il-bażi tagħhom
jibqa' skandalizzat meta kelli tifes għal-biċina, jorganizzaw irtir, u nofs il-klassi ma tmurx għall-irtir. Ġoskola tal-Knisja u tfal ma jmurrux għall-irtir. Mela x'qed tagħmel ġoskola tal-Knisja inti? Allura, naħseb l-aħjar naqbdu l-iskejjel tal-Knisja, u irriting ebbet l-affarijiet u naraw x'qed imur ħażin fl-iskejjel tal-Knisja. Biex ninrawmu politiċi li verament jirrispettaw l-affarijiet li huma sew moralment tajjeb ġifieri u nifraħek ħafna Edwin ta' l-inizjattiva ġifieri. Għalli ħanajdlek wara minn tista' tifraħli. Issa ngħidlek. Però qed isemmi l-momentum Edwin. Dejjem xtaqt li hawn Malta jkun hawn xi ħaġa li tirrifletti u l-Kattoliku u dak li verament jemmen għandu għaslan min jivvota. Sfortunatament hawn Malta m'għandniex għaslan min jivvota għandna. Barra minn Malta jgħidu anke deputati kif għaw il-Parlament fuq ħafna issues. Għaw Malta ma tistax tagħmilha dik għaliex kulħadd l-istess jivvota. Ġifieri kulħadd jimxi bil-linja tal-partit, sfortunatament. Le, u hija, waħdiet ikunu, ġifieri, skont meta jmorru kontra linja tal-partit ħafna darba. Grazzi. L-sorħi li faħħarni marrit ngħidlu, għax inkella nkun giddib jekk ma ngħidlux, li jiena meta kont deputat kelli responsabilità li nikkomunika mal-kaċċaturi min-Nassam. U kont qed naqbes għad-drittijiet tal-kaċċaturi min-Nassam. Jiġifieri ikolli ngħidlek, għax dak kien dmiri u jiena wettaqtu mill-ħajja l-istat. Skontra dak li kont qed tgħid inti ma ovvjament hija nirrispetta l-opinjoni tiegħek u nirrispetta d-delizzju ta' dawk u dak kien dmiri u għamiltu mill-ħajja l-istat. Imma rrid ngħidlek għax hekk ma ngħidlekx, jgħidu kif qed minkejta jekk ma kellhomx. Mela baqanna l-aħħar kellimi mbagħad wara ikun id-dottor Ewnako. Nżommu. Ġons Fidel. Ex-allieva Sanna Luigi. Però forsi in-nies li vera jaħsbu mhux qegħdin fil-Parlament li huma ex-allievi ta' Sanna Luigi, okay? Biex niddefettu ta' xejn. Ħareġ ħafna ġejt minn dak il-kulleġġ. Id-dużonista fil-politika. So, għabel xej, apparti dawk li semmew dak il-perċentwal u kemmu li jmutu mill-test innifsu, mill-screening innifsu, hemm perċentwal ieħor li jmut ta' dawk li huma li ġew kundannati għal ġol friża, sewwa, għall-eternità sakemm jiġi ħadd bżonnhom. Dik hemm statistikament ukoll li bejn 20% ma jisservajvjawx it-towing process, ġifieri mill-friża lura għal-ħajja, inverted commas, ġifieri hemm perċentwal li jinqered bit-test. Hemm perċentwal jekk xi ħadd qatt jiġi bżonnu fil-futur li ma jisservajvjax ukoll il-ħarġa minn ġol friża. Sewwa, u sakemm nafin conservatively huwa 20%. Dika waħda, id-disonestà fil-politika. Però mhix disonestà fil-politika biss, għax il-politika ħafna minnu huwa riflessjoni tas-soċjetà ta' madwaru. Għandna disonestà fil-medja bda biex. Li tilab bil-kliem, bis-semantika u bl-eufemizmi, il-ħin kollu, li tqala di ġabdu marda, u l-mew tamlitu kura. Li teqleb kollox ta' taħfuq, propaganda, lejlu nar, propaganda. Sewwa, għandna disonestà fl-NGOs. So, għax neqdew ħafna NGOs biex nagħtu l-impressjoni li aħna numru ferm ikbar, so milli aħna il-medja wkoll iġġiel kulħadd kull individwu wieħed minna inpaċ biex weħed nax naħsbu aħna hekk biss, aħna biss naħsbu hekk ma dofna freaks aħna, mentri aħna silent majority. Aħna silent majority. Mela rridu nqumu nitkellmu. So, hemm id-disonestà fl-interessi finanzjarji. L-ewwel noħolqu l-problemi. Sewwa ġibna iż-żgħażagħ għas kapaċi jistgħu jiżżewġu. Imlejna pajjiż bit-fajliet fuq il-prekarjat, inkluż barranin, għax daw tgħidx kemm jiġġieldu għad-dritt tal-barranin. U mbagħad nitfgħuhom fil-prekarjat. U mbagħad tinqapaċ waħda tqila minnhom daw il-quddiem għax hemm mixin. U tmur għand il-boss tagħha u tgħidli jiena pregnant. Jidhirha mela xbin hemmhekk hemm il-bib. Għaddi, pregnant. U idlaq li l-bar, flokku kien ġi barra. Sewwa? Din hija realtà li xiex risqi, u x'inhu l-irħas? L-intik il-maternity benefit, jew ħarraslek operazzjoni, sewwa, u wara 3 ijiem tiġi lura x-xogħol.
Ora kemm nkun frankajt. So hemm interessi finanzjari kbar. X'taħsbu li daw il-korporazzjonijiet il-kbar, il-Google, il-Silicon Valley kollu, daw il-korporazzjonijiet enormi. So x'taħsbu li l-interess tagħhom hu daw? Mela daqqat tiġġieldu għal xi dritt uman. Mela l-kumpaniji kbar jiġġieldu għad drittijiet umani. Is-soltu l-ħaddiema jiġġieldu mal-korporazzjonijiet kbar għad drittijiet tagħhom, imma f'dal każ Alla jbierek għal-libertà, kollox għal-libertà, ma li qed jiġri għal-libertà u għal-progress. So għalli qed nitilfu, aħna ħan inqerdu bħala nazzjon, u ngħid anke bħala Ewropa, anke bħala Punent. Għax aħna għażilna l-kultura tal-mewt u dik fiha konsekwenza. Aħna l-poplu Malti, f'ġenerazzjoni waħda, aħna għandna l-ar fertility rate fl-Ewropa 1.1. F'ġenerazzjoni tal-poplu, ġenerazzjoni waħda. Ħajonqos bin-nofs. Mela dak il-ġid kollu li qed nakkwistaw. Lil min ħaħalluh? Lil min? U naraq din, x'jiswa li takkwista dal-ġid kollu meta titlef ruħek għax l-aħħar mill-aħħar. Sewwa, u fiha konsekwenza mhux biss eterna, imma anke f'did-dinja għax aħna dak kollu li ġildu għalih mis-sirietna tul is-seklu whatever, ħane irduh fiż-żewġ jew tliet ġenerazzjoni. Dik hija l-konsekwenza loġika tagħha. U l-aħħar ħaġa biss biex nagħlqu forsi u niftħu spunt biex jibda jkollna oġġettivi tanġibli, jiena naqbel ma' class action suit, jiena ġifieri fej niftħu kawża kostituzzjonali, għax jiena nemmen li dik tmur kontra l-Kostituzzjoni u niskanta ruħi parlament minn li avukati, nies bħal Teresa Komodi Gagija, l-Ewropa kollha bir-rule of law x'taw dejjem jipprettawna l-rule of law. U Madonna, skużani. Ħadd, l-media, ħadd ma tiġi kursità f'dawn l-affarijiet. Ħadd miktuba artiklu 30. Fil-Kostituzzjoni ma tistax tixħat id-dritt ħajja lil ħadd. U hemm erba' eċċezzjonijiet. So wieħed minnhom hu jekk tiġi kundannat mill-qrati, liħor jekk kont eqtil ta' xkont attak kredi xi ħadd u ħadlek in self-defense, hemm erba' minnhom da. Imma li tinqered għal-raġunijiet tal-euġenika mhux qiegħda dik il-Kostituzzjoni. U Malta nafu ċar li minkejja li mhix definita l-kelma ħajja fil-Kostituzzjoni, nafu ċar, ippermettil ħana laqgħu, nafu ċar li b'Malta bħajja tifhem anka qabel it-twelid. Għalfejn? Għax aħna signatories bħala pajjiż ta' trattati internazzjonali bħal mija the right of the child, okay? Fej dak nirrikonoxxuhom. U fejn kien hemm dubju kienet Malta li fett li resqet amendi biex dawn l-affarijiet daw id-drittijiet jiġu espliċitament, aħna u s-Senegal espliċitament li aħna bħajja nirreferu għal dawk li ma twildux ukoll. Sowa, ġidri din, memx fiex xiddu, imma Alla jbierek ħadd ma jitkellem. Jekk ma jitkellem ħadd, aħna għandna nkunu dawk in-nies li niftħu il-kawża kostituzzjonali. Skuża, 30 sekonda. Ġon naċċertat, rajtom bajnejja hemm 5 liġijiet li l-persuna hija iddiskrivita bħala persuna bid-drittijiet legali kollha qabel il-birth. 5 mhux waħda. Mela naf, imma mhux qiegħda miktubha fil-Kostituzzjoni, imma il-Kostituzzjoni is an embryo is a legal person with rights. I'm clear. Yeah, I'll try to be as quick as short. Senkelli bl-Inglis, it's easier for me. Jena tabib Malti, my last 10 years of my career in the National Health Service in England was working with Cambridge University. I'm a psychiatrist, but before I left Malta, I used to do obstetrics and gynecology, and I was a Kana doctor once. At the very beginning, I was the first doctor of the Zaytun Clinic. Now, I came on holiday, and I was thrown, I had to go and start Googling things
to find out what on earth was going on with embryos. And then there was that case of, what's her name? You know, Prudente, Vera Prudente, but, you know, and there was chaos. And there seemed to me to be real chaos. I'm used to working with medical students. And everybody, and the sort of discussion that was going on, both in Parliament about the embryos and in the media, most of all in the media, about both the embryos and the Prudente story, was totally chaotic. Absolutely. And I had to understand it. I had to go back and start doing the research. Now, to understand what was being proposed about the embryos and proposed about even the nationalist amendment, I had to do 2 days of going through all the papers. And I bet you that no politician in Malta spent 2 days going through all the scientific papers about these things. And that's what I want to propose. I want to propose that we set up an independent unit belonging to all the pro-life organizations. And that we plan, university students, I'm quite happy to support, to supervise them, because that's what I do in Cambridge, or that's what I used to do till I retired. And as the issues come up, bring out position papers with all the references. Because I congratulated Adrian Delia, but the reason he gave, which was a very good reason for what he did, actually I had other reasons that I had found out. For instance, that the polar body thing is not as clever as it sounds like, and actually doesn't do what the other thing that the government wants to do does exactly, and so on. And you need to know all these things, and the politicians clearly didn't know them. The media didn't. The media was saying that you take essentially a piece of DNA from an unfertilized egg, and actually it's not. You did something else. Do you know what I mean? I couldn't understand. How can you take a piece of DNA essentially from an unfertilized egg, exactly. and the result, you know, like the embryo will be fine. Because what was being said in the media was rubbish. Yeah. The Prudente situation was exactly the same. And we really need to get this and to get this straight. Because then, yes, what you've been saying about the politicians and they're not voting according to conscience is clearly true. But you first of all have to give people, the politicians, the information. And that's how you can pull them out and say, look, you are voting for rubbish. You know? That's what you need to do. But to do this, we need a number of young medical students doing this regularly, publishing awards, but at a level of that you can publish in a medical journal. Bil-Malti tfotti jomek. ħanarġu morru minn fejn bdejna dan diskussjoni li qed nagħmlu. Irridu niġġieldu id-diżonestà tal-pajjiż minn id-diżonestà. U meta ġejna biex niġġieldu d-diżonestà, niftakru li kellna anke l-qorti ġiet diżonesta għax inqabdu mħalfin jiġu diżonesti. Jiġifieri meta nagħmlu ġlieda dal-pajjiż mal-politikanti tista' mhux tikkrea it-tobba u l-intelligenza għax ma d-diżonestà ma terbaħ. Senjuri, ħanaslu biex nikkonkludi. U ħanamel l-aħħar remarks tiegħi ħalli ma qed jikkonkludi Dr. Saler. L-ewwel ħaġa. Importanti li nibqgħu nitkellmu flimkien u n-numru jiżdied. Illum ħarġu żewġ suġġerimenti tajbin. Mela l-ewwel, importanti li niġu flimkien. Id-dialogu jġib in-nies flimkien. Ħajkun hemm fejn naqblu fejn ma naqblux. Imma narfu u napprezzaw l-idejat ta' xulxin. Intom ġejjin minn entitajiet differenti u kapaċi b'mod individwalment bħallum tħabbar mill-labba. Kellna s-suġġeriment tad-dottor
tal-Partit Popolari, l-inizjattivi tal-Malta Pro-Kristjan, Pro-Malta Kristjan, jieħdu l-inizjattivi. U għaw, niġu ICI Live, xaħġa interessanti ferm, u rajna kif numru ta' zaza. Ix-xogħol li jagħmlu hawnhekk Simon u wkoll flimkien ma' Evan, tajjeb. Niġu flimkien u ngħidu lil xulxin x'qegħdin nagħmlu. Niġu flimkien u nagħtu s-saħħa lil xulxin. Iva, hemm il-ħin ta' dialogu u hemm il-ħin tal-azzjoni. U min jieħu l-azzjoni jiġi hawn u jitlob l-għajnuna l-isħab. U nkunu naf, ma jimpurtax. Illum ma niftehmu x'għadha niftehmu iktar. Imma nibdew. U hawnhekk aħna fejn napprezzaw ix-xogħol ta' xulxin. Mingħajr ma wieħed jidħol fl-għalqa tal-ieħor. Jien dik kienet l-idea tiegħi. Li hawn inżommu l-awtonomija ta' xulxin għax kif qal Karmenu, jekk nibdew niddiskutu fuq affarijiet oħra bli niġu fl-idejn. Għax ma naqblux fuq kollox. Ma fuq fejn l-punt tal-ħajja naqblu. Mela ejja nitkellmu fuq fejn naqblu. All right? Suġġerimenti tal-lum, tal-tabib. Forsi ma' Dr. Soler nistgħu nitkellmu ftit iktar u t-tobba jsibu tobba oħrajn. Din hija tkun xi ħaġa interessanti. Xi ħaġa interessanti li nkomplu naraw kif tiżviluppa l-idea li ħarġu bija l-aqwa. U hekk nibqgħu sejrin. Meta kien hemm x'imkien fejn nistgħu niġu flimkien. Ovvjament, min jiddejjaq jiġi għad-diskussjoni m'għandux għaliex jiġi. Min jogħġbu jiġi biex jikkontribwixxi tajjeb li jiġi. L-affarijiet ma jibdewx biex jibqgħu għal dejjem, hemm żmien fejn jibdew u hemm żmien fejn ma jibdewx. Jiena għalija nitlob biss l-imbierek li dak li nagħmlu jekk ġej minnu jitkompla jekk mhux ġej minnu jieqaf u ma jkun ġara xejn. L-importanti li nofru disponibilità tagħna. Ma l-importanti l-kuraġġ li narfu li flimkien kapaċi nkunu b'saħħitna. Individwali jirbħolna. Dr. Soler tagħna inti. Okay. Thanks. Naħseb għalbi ma jafnix jiena Dr. Soler, Jean Carl Soler, tabib tal-familja speċjalista tal-mediċina tax-xogħol. L-ewwel darba qed nikteb fuq biċċa karta biex ma ninsa xejn biex nkun qasir ħafna. Jiena d-darba l-oħra mhux tawdex għawdex ma kontx, kont kellimt u għadd jiena nixtieq nikkontribwixxi bix-xjenza, bl-informazzjoni. Naqbel 100% li ntqal minn ħafna nies, kien hawn ġurnalist naħseb tela u ġurnalisti oħrajn. Dina ġlieda id-diskussjoni li ma saritx u l-vot li sar b'mod ristrett, bil-libertà ristretta, sar b'informazzjoni inkompluta u hija huwa suġġett komplikat ħafna. U faċli biex wieħed jintilef, jieħu biċċa minn hawn, biċċa minn hemm, biċċa minn hemm, jipprova jaqgħadhom flimkien ma jagħmlu sens. Però kien aħna bħalma qal il-kollega tiegħi, niġbru l-informazzjoni b'mod bil-Malti idealment. Waħda mid-difetti tiegħi nikteb fuq Facebook ħafna drabi nikteb bl-Ingliż. Li kum miftiem u jkun ċara, l-suġġerimenti għaj jiena l-interess tiegħi nipparteċipa f'dan il-moviment jekk ma jkunx hemm politika, jekk ma jkunx hemm reliġjon. Jiena Kattoliku, jiena bħal Dr. Delija, bħal Dr. Vassallo, jiena tesserat tal-Partit Nazzjonalista, jiena ma nixtieqx la li jiena niġi interpretat li qed inwassal messaġġ politiku, jew niġi interpretat li qed inwassal messaġġ reliġjuż. F'dak il-każ jien nirtira lura, ma tarawniex iżjed. Jien nixtieq nipparteċipa jekk il-messaġġ ikun xjentifiku u legali. Għax fuq ix-xjenza u fuq il-liġi dan ġlieda tintrebaħ u jintrebaħ żgur. Jekk immorru fuq il-politika ħaninfirdu. Jekk immorru fuq ir-reliġjon ħanbeżżaw jew ħannaffru ċertu nies u l-attakk mill-ġurnalisti għax il-ġurnalisti il-maġġoranza tagħhom edin hemm biex huma jwasslu narrattiva, jana tkellimt ħafna fi żmien il-Covid, għax in-narrattiva ma kienx korretta. U għad ċertu affarijiet li llum qed narawhom bajnejna. Ġifieri, għax in-narrattiva ma kienx korretta. Min kellu narrattiva oħra, illum ċertu affarijiet qed idur għan-narrattiva għax ix-xjenza ma tinbidilx. Ma jiena nissuġġerixxi li nimxu fuq ix-xjenza. L-ewwel waħda rid insemmi il-morning after pill u l-kollega tiegħi korreġini jekk nagħmel żball. Waħda mill-iżballi li sar dal-pajjiż mela daħħalna l-morning after pill. U minn hemm jibdew l-iżbalji. U għadna l-morning after pill ma jikkaġunax abort. Hemm żewġ tipi ta' morning after pill. Waħda li żomm mill-bajta tinqata' u dik tittinata immedjatament wara l-att sessuali.
Hemm morning after pill li tista' tija ġranet wara li nafu li l-isperma tar-raġel fil-mara jgħix għal-ġurnata. Mela allura ma jistax ikun li titħu pilla wara 3 ijiem u jwaqqaf l-ovulazzjoni u ma jsirx fertilizzazzjoni. Jikkorreġini il-kollega kien qed nisbalja. Ara hemm żewġ tipi ta' morning after pill, waħda minnhom li twaqqaf li tinqata' l-bajda, allura ma jsirx konċepiment, allura ma jkunx hemm embryon. U mbagħad ikun hemm tip ieħor li jwaqqaf l-embryon li jkun ifforma milli jidħol ġewwa l-utru u jibqa' jikber. U dak qed jikkaġuna abort fl-ewwel ġranet tal-pregnancy. Dana din id-diskussjoni ma żviluppax biżejjed kien hawn kumitat mexxi minn spiżjar li qal li qara l-leaflets tal-mediċini u qal li hu konvint li l-ebda wieħed minnhom ma jwaqqaf l-implantazzjoni u imxejna fuq dik. L-istess balli għamilna bil-Covid. Għal xi ħadd ħaġa u kulħadd qabel u ħadd ma marih. Jiena naħseb li dak diġà kien żball għax inti għandek liġi li tiddaħħal morning after pill u għandek liġi ieħor li għajt li ma jistax isir abort u wieħed kontra l-ieħor. Mela hemmhekk għandek argument xjentifiku u reliġju u xjentifiku u anke legali. M'għandniex għalfejn nidħlu fir-reliġjon. Ħafna minnha nimmaġina għandhom twemmin Kristjan. U hemm ovvjament argumenti ċari fil-Kristjaneżmu li jien naqbel magħhom. Però ħadd tagħmel dak l-argument inti dak l-argument ħajjiġi mpinġi fil-medja, all right? Bħala li inti medjevali. Bħalma provaw jagħmlu li personalment ma tgħid tkellem ċertu affarijiet u qalu ħarġu numru ta' assoċjazzjonijiet li qalu l-affarijiet li kont qed jikun ma kollha qed nagħmlu kwota letteratura medika. U nissuġġerixxi li l-argumenti jkunu xjentifiċi. Waħda mill-iktar b'saħħithom hija tal-eugenics li jiena Dr. Delija naħseb tela, però kien jgħinni ħafna b'dal-argument. Waħda mill-ewwel affarijiet li saru biex daħlet din il-liġi li bidlu l-liġi tal-eugenika. X'inhi l-eugenika? L-eugenika hija li inti tażel persuna mill-oħra. All right? Persuna mill-oħra għax hija inferjuri u inti tratta l-persuna l-oħra b'inferjorità. L-eugenics hija teorija li kienet ħarġet fi żmien qabel l-20ijiet u kienu mxew ħafna fuqha. Ħafna nies ta' dak iż-żmien, mhux in-nazisti biss, ħafna nies ta' dak iż-żmien. Li inti l-evoluzzjoni tmur għall-aħjar, mela allura li tmur għall-aħjar hi xi ħaġa tajba. Ikunu użawha din l-argument biex huma jinnaqsu drittijiet tal-lud, tas-suwed, gypsies, anke ċertu intellettwali. Din l-idea tal-eugenics li inti jkollok ir-razza pura, okay? Minn hemm tiġi l-idea tar-razza pura. Dik il-liġi li daħlet, il-eugenics li daħlet f'ħafna pajjiżi anklus Malta, biex inti tneħħi dawk it-tip ta' ħsieb li inti il-purità ġenetika twassal għas-superjorità tal-bniedem u dik il-liġi kellha tinbidel biex tagħmel eċċezzjoni għal din il-liġi. Mela allura din il-liġi tal-IVF, għax jgħidu hija tal-IVF, għax qed tagħżel min jgħix u min jintefa' fil-friża. Tagħmel distinzjoni bejn żewġ umani għabbażi ta' karatteristika u dik fiha nfisha hija eugenics. Issa tgħidli għall-aħjar, issa inġib argument ieħor fuq dan il-punt. Però l-fatt li inti l-liġi tal-eugenika kellha tiġi b'eċċezzjoni u din liġi terbaħ fuqha allura, ifisser li l-liġi tal-eugenika f'ċertu punt, u f'dan huwa punt importanti, ġiet imdajfa. Dik diġà argument b'saħħtu li ma ħareġx fil-medja. U għandu joħroġ waħda u jista' jkun hemm challenge legali kontra dik il-liġi, ċoe it-tibdil tagħha u jien hemm nattakka. Ir-right to choose, min se jażel? Mela qed jgħidu hemm 8-10 kundizzjonijiet. Jibdew minn daw, però mbagħad hekk inti tħares lejn x'inhu jiġri fl-Ewropa, id-Down syndrome qed jisparixxi. Għaliex? Għax qed jagħmlu testijiet fuq l-embrjoni issa mhux qed ngħidu embrjoni ta' 4 ċelloli. Qed ngħidu issa fuq il-livell ta' fetu. Ġifieri meta jkun hemm 12, 13, 14 weeks jaqbdu il-lining tal-ġuf, jieħdu biċċa minnha l-amniotic sac, jittestjawha, jaraw hekk hemmx 23 chromosomes jew iżjed jekk inti għandek iktar inti għandek id-Downs mela dik il-baby tiġi aborted. Il-Down syndrome prattikament sparixxa fl-Ewropa. Issa nistgħu nsaqsuhom it-tfal u l-adulti bid-Down syndrome. Inti kieku tixtieq li inti ma teżistix. Dik hija dak li qed jiġri. Aħna qed ngħidu se nneħħu l-mart b'din il-proċedura. Kull ma se nagħmlu se neħħu l-ħajja li għandha marda.
Mela llum qed ngħidu Huntington's chorea, llum qed ngħidu Tay-Sachs disease, gangliosidosis. Bat tkun id-Down syndrome automatika. Eventualment tista' tibda tgħid isma' kull man għandu intelligenza aktar inqas minn 80. Għax inti hemm diversi studi li juru persuna għandu intelligenza IQ inqas minn 83 ma tistax tagħmlu għall-ebda xogħol produttiv. Tista' jekk insibu xi assoċjazzjoni ma' xi karatteristika ġenetika, nistgħu nġibu argument li nneħħu l-istupidità. Nistgħu ngħidu pereżempju li pereżempju tagħmel iktar suċċess ta' tkun twil, jiena bdedem minix ħasib. Mela hemm studji ċari li juru jekk inti twil għandek iktar ċans tagħmel suċċess fil-ħajja. Mela l-kura tista' tibda tgħid mela dawk li huma qosra nagħmlu l-istess nitfgħuhom fil-friża. Kif tibda dal-argument? Dal-argument m'hemmx tmiem. Se jkun hemm kumpaniji jgħidulek isma' trid ikollok baby għajnejk blu, trid ikollok baby li jkun imnieħru żgħir, trid ikollok baby li jkollu saqajh forsi żgħar, twil, qasir, trid ikollok tifla, mhux tifel. Jien rrid ikolli tifla, jiena ma rrid ikolli tifel. Tista' tagħżel. It-tifel jintefa' fil-friża u titwieled it-tifla. Jew it-tifla tintefa' fil-friża u jitwieled it-tifel. U hekk taħsbu illum li dina xi forma ta' ċajta. Diġà għamilt fuq il-Facebook qed jgħid jien nixtieq ikolli baby tifla, jew jien ikolli baby blue eyes. Allura stamur għall-IVF. Mela min jażel? U x'inhi l-għażla hija ġustifikata? Mela l-euġenika diġà tattakka l-prinċipju fundamentali ta' dal-moviment, ta' din il-liġi, hemm livell ieħor. Bħalma għal Dr. Dilija m'għandix għalfejn elabora, il-fatt li inti qed taqbad sperma u bajta, titfaħħhom ġo testju u taqadhom, diġà hemm diversi possibilitajiet li jfalli l-proċess. Anke wara l-konċepiment. Diġà qed tagħmel ħsara, se tintilfu ċertu embrjuni. U mbagħad fil-fatt tal-ifriżar, bħalma kellu il-punt tajjeb is-sinjur, li tifriża u terġa' tħoll, mhuwiex perfett, mela titlef. Però l-argumenti ġab Dr. Delija u rridu nkunu ċari hawnhekk dan jagħmlu iffertilizzaw il-bajda jħalluha tirreplika numru ta' drabi, ħajkollok numru ta' ċelloli, jieħdu ftit minn dawk iċ-ċelloli, janalizzawhom u dawk iċ-ċelloli qed janalizzaw qed jinqatlu dawk iċ-ċelloli. Mbagħad jgħidu mela din il-baby kif ħalluha tikbar ikollha din il-kondizzjoni ġenetika. Mela din għall-friża, l-oħrajn iħalluhom jiġu implantati. Tintefa' ġo friża, mela sissa tintefa' fil-friża u ħanispjega. Le, il-ħajja tiqpa', però tkun sospiża issa. Sissa liġi tal-IVF, dik il-bajda fertilizzata, l-embryon fl-ewwel stadju tiegħu, jintefa' fil-friża u suppost skont il-liġi il-koppi li qalu se jmorru għall-IVF. Dawk li jkunu fil-friża eventwalment iridu jkunu kollha impjantati jkunu pregnancy. Però mhux qed isir, ma kienx qed isir fil-prattika, difatti hemm xi 400 ġol friża, però ma naqbilx miegħek li se jiġu ttestjati kollha. Din dal it-testjar se jsir fuq daw il-kondizzjonijiet biss. Mela allura jkunu fil-familji fejn diġà hemm dik il-ġenetika. Issa se jinbidel, issa se jintafu fil-friża dejjem. Sakemm jinqata' d-dawl, u meta jinqata' d-dawl il-proċess naturali ikompli. Mela l-intervent fuq l-embryon biex in-nies ikunu ċari. Yes. No country in the world has a law like Malta, as far as I know. Absolutely. And I know what we do in England. And the bad news is that there's a rule that after a certain number of years, you have to kill them. Exactly. Why? There's a very good reason. The very good reason is nobody has an idea. What would happen if you take, leave the thing in the embryo in the fridge for 10 years, and you unfreeze him, yes, what he's going to be like. Yeah. And so there's a rule that the British Embryology Authority will insist that they have to be destroyed. Today, they've done it well, haven't they? The Maltese can be very happy that they're not killing babies because they're frozen. Yeah. One day, you said it sarcastically in Atardam. One day there'll be another change in the law. Absolutely. Da bħal l-abort l-ewwel jidħol jgħidu sa 16 ċellola, mbagħad jgħidu l-ewwel il-morning after pill, u mbagħad jgħidu sa 12 ġimgħa, mbagħad 14, u mbagħad tispiċċa bħalma nispiċċaw
biex is-sinjuri kun jafu fl-Olanda fuq it-tfal se jibdew jagħmlu l-eutanazija, tibgħat diġà daħlet. Li ċertu tfal li kollhom mart terminali qed ibatu, il-ġenituri jistgħu jażlu li t-tifel jew tifla tinqatel għal raġuni biex ma tibqax tibati. Jiġifieri din l-idea li se nieqfu ta' 12 weeks, 14 weeks, kif inti taċċetta l-prinċipju, dan ma tiġi estis bil-mod. Bħalma daħal il-divorzju Malta. L-ewwel 4 snin, erba' timi, issa kemmi 4 ġimgħat, xahar, dikinhar stess. Mela, il-fatt biex nikkonkludi, mela, il-fatt li inti tintervjeni fuq l-embryon u hemm ċans li dan l-embryon imut. Fih innifsu hija kontra l-liġi li tajt bħalma qal tajjeb Dr. Delija li l-embryon kull intervent li tkun għas-saħħa tal-embryon. Mela l-fatt li inti qed tagħmel intervent l-embryon jista' jmut huwa per definizzjoni kontra. U hemm alternattiva. Inti tista' tittesti għal bajda tal-mara bil-polar body u inti jkollok indikazzjoni tajba li dik il-marda li qed tfittex Huntington's, Tay-Sachs, whatever, ikun preżenti. Mela hekk ikun preżenti, inti dik il-bajda ma tiffertilizzaħiex, ma inti ma qtilx embryon, inti neħħejt jew warrabt ċellola li mhix fertilizzata. Mhix hija ħajja, però mhix fertilizzata. It's one half of the two halves needed. U il-ħajja umana tibda ma jingħaqdu żewġ ċelloli. U DNA skużani. DNA mill-mara, level bżonn il-mara, thanks. Il-DNA mill-mara tingħaqad mal-DNA tar-raġel u single strand jingħaqdu flimkien u jkollok iktar komplikata minn hekk. Ikollok double strand u hemm li jibda l-individwu li għandu biċċa mill-raġel u biċċa mill-mara. U dak l-individu l-ewwel darba li jibda meta dawk iż-żewġ partijiet tad-DNA jingħaqdu jiffurmaw ċellola ġdida b'dik id-DNA. Dik l-ewwel ċellola hija l-ewwel ċellola tal-bniedem ġdid. U dik hija l-ewwel ħajja żgur minn l-ebda dubju li ċellola hija ħajja. U dak huwa l-ewwel stadju tal-individwu. Mela xi ħadd jgħid il-ħajja tibda taħt 4 ġimgħat jew 8 ġimgħat ma jafx x'inhu jgħid. Ix-xjenza di ħanirbħuha bix-xjenza. Jiġri suġġeriment tiegħi li millum il-qudiem niffokaw biss fuq ix-xjenza. Ma nitkellmux fuq partiti politiċi, ma nitkellmux anke fuq reliġjon, ma nitkellmux fuq affarijiet li huma wieħed jista' jargumenthom hemm pożizzjonijiet differenti, ix-xjenza ma tinbidilx. Anke reliġjon ma jinbidilx, anke l-Bibbja ma se tinbidel, ġifieri. Però l-Bibbja mhux kulħadd jaċċettaha. Però x-xjenza ħafna iktar diffiċli biex xi ħadd jgħid li x-xjenza ma tapplikax. Hemmhekk għandna argument ħafna iktar b'saħħtu u li huwa legali għax hemm inkonsistenzi ċari fil-liġijiet ta' Malta bid-dħul ta' din il-liġi u qed jista' jkontesta. U kieku jiena fil-pożizzjoni tal-President, jien min nista' niffirma u ma jiffirmaħiex u naħseb għandu dritt ma jiffirmaħiex. Hija u ma jkunux għalfejn jirriżenja. Ma jiffirmaħiex għax hemm inkonsistenza din il-liġi mal-liġi Maltija. Grazzi. Grazie. Għanna għal-kuwaw, jek xaħtu li kompli jitkellem.